Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. L-għadu għattajba, eżis espressini tana unil-għawkom bi-pjaċir fid-dar il-ġdida tana ta' espresso. Min segwina b-mod normali fuq il-paġna tana ta' Facebook. Aħna nkunu din intella u aġġornamenti kontinwi jemmek. U l-biraħ fil-fat taħna mal-lowl ednilkom illi tellajna ftit informazzjoni illi mill-lum espresso ser ikollu dera ġdida. Aħna nżommu kelmitna. Fil-fatt mill-lum il-qudiem espresso kif qed intaraw għandu dera ġdida. Il-ħin ser jibqa' dak li hu, ġifieri hemm qisu għall-ħin tad-disa u nos bdejna tikka żgħira tard minħabba li għadna kif xandarna konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru ta' Malta Dr. Joseph Muscat u allura bdejna proprju minissanna sal-ħin tal-11 ftit minuti flimkien miegħi u ma' diversi mistiedna wkoll. Illum magħna tingħaqad in-nutar Dr. Mariella Mizzi, minna unu ftit tal-ħin ieħor tiġeda preparata n-naħa l-oħra tal-istudio sana, sa norukom u koll, n-naħa l-oħra tal-istudio sana u koll. Aktar tard u koll ikonna maħna l-counselor Matthew Bartolo u illum ser inkunna din il-taqa ma' żewġ kandidati li ser jikontestaw l-elezzjoni li jmiss fisem il-Partit Laburista. Ien Castaldi Paris u Stefan Bontempo ser ikunu maħna dal-waqt waqt il-program. Forsi ikonna ċans li namlu ħin għal-kompetizzjoni, pero ser ikonna ċans u koll illi nitkellmu magħkom permezz tal-paġna tagħna ta' Facebook. U jiena permettu li qabel insemmi l-Facebook u kollox nixtieq nirringrazzja lill-poplu Malti u Għawġi. Il-bieraħ kellna maratona ġbir ta' fondi hawnhekk fil-kumpless sena ta' wan. Somma rekord, somma fenomenali wkoll u grazzi lilkom illi kontribwejtu propju l-bieraħ. Però jien ma nkunx waħdi u Agnes waslet ukoll tuha naqra triumf. Good morning! Buongiorno, laqqas naqra mużika. Biddilna, biddilna. Għara kif laqaw? Il-laħwa kemmi lajv li, mux għax ma kienx sabiħ ta'? Isma, għanna problema wahda. Wahda bissa għandek għaw minn għandu problemi. Għanna problema wahda. Mela, mekk qed intaraw one.com.mt, il-rapport propju. U l-aħbarijiet aħna nħeġukom biex tibqgħu tidħlu fuq one.com.mt għal aktar aġġornamenti, però lura fl-istudio. Mela, kont qed għandna problema wahda ħabiba tiegħi. Wahda bissa għandek. Mala, xfieħ ħana għamlu Agnes's Corner. ħadunna ġifri. Ersa naqra law, ersa naqra law, naqra law, sur direttur. Namlu għaw? Namlu għaw, imma l-gest. Issa naraw. Fuq il-sofa, no. Le. Għanna korner oħra, mek, nistaw nġibu għanna n-notar Dr. Mariella Mizzi tiġa tinsab. Għanna ma t-għadda nix weċċe mal-ħajta? Le. Kienu jamlu l-iskola. Emmi, għara n-notar tiġa tinsab. Għara xieġmin. Mela, xie. Mela ħanna ċajt, jew. Proset, vera. Għalek weħil ta' għatnara, għaxan rinu għof nis-sindika. Isma, jinta għaset li teċ kemm votaw lek li lek tal-daw għaw tal-awards, tal-television awards. Ta' sis? Tal-television awards. Iva. Votajt lek jinta. Grazzi. Oh, jas. La jettejda nħosni fidmir li nirringrazzja l-telespettaturi tana. Mela ħanam lu għana għaraċara. Tajjef, għalli għaxin uħob nejt il-verita kolla. Mela, danna risibt kien hemm il-mol ta' Television Awards. Kien hemm diversi programmi li kienu nominati u ġew kif tgħidha bil-Malti, ġġaġġjati. Iġġudikati mill-ġurija. Tajjeb. Però kien hemm votazzjoni importanti tat-telespettaturi. U fis-sera tas-semmew 400. U għed kont weħed minnhom. U għad pjaċir, vera fraħ tal. Grazzi, grazzi. Vera fraħ x'inti taħdem. Rebaħa Ben Kamil. Ejwa na. Tajjeb, ġifri biex inkunu ċari. Imma billi ara kemm hawn personalitajiet jidhru Malta semmewk minn erba'. U jiena kont l-iktar personalità minn wan li ġibt l-aktar vot. Grazzi lit-telespettatur. Grazzi. Proset. Issa nibdew? Facebook.
Tina naqra Facebook, sur direttu. Għallilna Facebook. Għallil jibdow. Vera sabiħ isse. Hafna, hafna, hafna. Kemmu għal qalbi. Ix isma l-ċet id-dokulek, you're so sexy. Sef, da' muxie. Għara kjemanna kommenti diġa, għara kjemanna. Naqraw il-kommenti minna unu ftit tal-ħin jħor, pero jiena ser nibda. Mannotar. Mannotar, dr. Mariella Mizzi, tajjeb, għanna il-filmat illi ser inkompli ma dak illi konna bdejna ġimatejn ilu. Sewa. Għalli xek tiftakar bħallum ġimma ma konniex hawnhekk aħna li x'kienet l-ewwel ta' Mejju. L-ewwel public holiday li tani off, kemm illi naf. Kienet l-ewwel ta' Mejju u aħna ma konniex hawnhekk u allura ser inkomplu suġġett ta' ġimatejn ilu, tajjeb. Mela jiena raw ħalli nfakru kont x'konna qed niddiskutu. Mary u Janey huma żewġ xebbiet, aħwa u jgħixu flimkien. Issa fetlilhom jixtru appartament il-qawra biex jgħaddu s-sur tas-sajf fih. Fil-blokka hemm ħanut fil-livell ta' triq, żewġ appartamenti fil-livell ta' fuqu u żewġ appartamenti fl-ogħla livell, total ta' 4 appartamenti. Il-bejt jinsab maqsum biċ-ċnut u kull appartament għandu l-ħbula imwaħħlin f'parti minnu. Il-ħbula tal-appartament li ser jixtru Mary u Janey qegħdin fuq in-naħa tal-lemin tan-naħa ta' ġewwa. Is-sur Kassar li qed ibielhom l-appartament qalilhom li dik hija l-parti tagħhom u li s-sidin l-oħrajn m'għandhomx dritt jirfsulhom fuq dik il-parti li hija tagħhom. Sar il-konvenju u qed jissennew li jagħmlu l-att finali. Issa n-notar qalilhom li l-bejt mhux maqsum u li l-bejt fil-fatt huwa indiviż. Din ma femuwiex Mary u Janey, għax huma biħsiebhom jirranġaw il-parti tagħhom tal-bejt biex fuqha jkunu jistgħu jagħmlu xi barbecue u forsi anke jibnu washroom żgħira. In-nutar qed jgħidilhom li ma jistax jaqbdu u jagħmlu dawn l-affarijiet mingħajr il-kunsens tas-sidien tal-kumplament tal-blokka. Għaliex qed jgħid hekk in-nutar? X'differenza hemm bejn diviż u indiviż? Allura ma jistgħux jagħmlu barbecue fuq il-bejt? Mary għandha kelb żgħir. Tista' tagħmilu kennel u żommu fuq il-bejt? Mary u Janey għandhom dritt jitolbu l-venditur jirranġa biex ma l-appartament u ma jixru parti diviża mill-bejt? X'kundizzjonijiet ikun hemm fatt ta' qasma ta' bejt? Jekk is-sidin l-oħra ma jridux li ssir qasma, Mary u Janey jistgħu jirrifjutaw li jixtru? Nitkellmu dwar din is-sitwazzjoni dirett waqt Espresso man-nutar Dr. Mariella Mizzi. U innutar Dr. Mariella Mizzi tinsab magħna tiġarajni kemm waqt li kont tistennina l-din is-sezzjoni. Bonġu, dottore. Bonġu, ambjent sabiħ, eh? Iva, hekk fresk sajfi. Tajna dera ġdida għal dan il-programm. Kabbarna naqra. Kabbarna ku. Mela, ħanibdew mal-ewwel fuq dan il-każ li għadda kif introduċejna f'dan il-filmat u għal-każ li konna din nitkellmu ġimgħtejn ilu għaliex kien hemm ħafna punti u allura ser nibda mal-ewwel man-notar biex terġa' tispjegana naqra d-differenza bejn diviż u indiviż. Diviż meta huwa diviż, inti tkun taf preċiż li ma' parti qed tieħu waħdek. Jiġifieri jekk jiena qed nixtri għalqa u għandi din l-għalqa diviża biċ-ċaqart diviża hija kollha tiegħi. Jekk qed nixtriha indiviża ma' nies oħrajn, tfisser li jiena u l-oħrajn għandna ftit minn kull imkien. Issa bl-istess mod il-bejt jekk ikun diviż, diviż meta qed ngħidu bil-kuntratt, mhux bil-kliem biss, mhux biftejn verbali. Meta jkun diviż fuq il-kuntratt, tfisser li jiena għandi parti mill-bejt li hija tiegħi esklusiva tiegħi. Jekk tkun indiviża, allura tfisser li l-bejt ikun ta' kulħadd u kulħadd jista' juża kull imkien. Fimtek, issa, bħalli ma nuġux nirrepetu l-istess affarijiet li semmejna ġimgħtejn ilu, ta' xina naf li għandna telespettaturi verek u bogħod din is-sezzjoni. U saqsewni ħafna fuqha biex inkomplu. Ma nuġux nirrepetu. Mela, ħalli bdew inwieġbu ħafna mistoqsijiet illi kien hemm propju fil-filmat fosthom. Mela, aħna biex nispjegaw fiftit, Mary u Janey huma żewġ aħwa tajjeb, issa Mary għandha kelb żgħir. Tista' tagħmilu kennel u żommu fuq il-bejt? Ara, kif hin is-sitwazzjoni tagħhom biex tista' tagħmilu kennel fuq il-bejt u żommu hemm u ma jkollix problema ma' s-sidin l-oħrajn, trid il-kunsens tas-sidin l-oħrajn. Għaliex fuq il-kuntratt ħadd m'għandu parti li jiġi tiegħu biss.
Ara kieku ikollok parti li tiegħek biss. L-istorja hija differenti. Kieku l-bejt fil-kuntratt huwa divis, allura inti l-kennel qiegħ ngħidu l-kennel. Tista' tpoġġija. Tista' tpoġġija fuq tiegħek żgur u ma jistgħux imeruk. Issa jekk tistax iżżomm il-kelb jew le, l-ewwel qed tittara fil-kuntratti tal-blokka hemmx xi impediment dwar hekk, jiġifieri jekk hemmx xi kundizzjoni dwar klieb annimali, eċċetera. Il-bqija tista' żommu sakemm ma jdejjaqx il-oħrajn. Għaliex jekk anke jekk inti għandek id-dritt iżomm il-kelb u imkien m'għandek xejn li jżommok milli trabbi kelb fuq il-bejt. Jekk da se joqgħod jinbaħ u jħammeċ u jdejjaq lin-nies u forsi jibżgħu minnu eċċetra. Imbagħad hemm il-liġi li tkopri lil min qiegħed jiddejjaq b'dak il-kelb. Jiġifieri l-ewwel tittara l-kuntratt u mbagħad tittara li b'dak li tagħmel ma ddejjaqx il ħadd ieħor. Issa waħda mill-mistoqsijiet li staqsejda hija fuq kif taqbadtejt id-divertiment fuq il-bejt bħal jien naf li tagħmel xi barbecue. Barbecue. Naf tistaqmel. Naħseb kważi kważi r-risposta hija l-istess bħal tal-kelb. Jiġifieri jekk inti għandek il-parti li diviża, jiġifieri għandek il-parti li tiegħek, għandek iżjed libertà li dik il-biċċa tuża kif trid int. Jekk mhix diviża fil-kontratt, jistgħu l-oħrajn jgħidulek le, hemmhekk inti m'għandek xejn, hemmhekk il-qasma qiegħda bil-kelma biss bejnietna biftehim. Mela, qegħdin taraw in-numri tal-telefon 212-7915 jew inkella 6. Napprezza ħafna jekk f'dan il-ħin li ġej nistgħu ndaħlu xi telefonati ta' jkun fadlin nisu 10 minuti mal-notar, tafu l-istazzjonijiet tagħna huma osra u ma informattivi. Mela, napprezza ħafna li jekk ser iċċemplu tistaqsu mistoqsijiet relatati mas-suġġett. Tkellmu nix fuq wirt jew fuq xi prokura, llum mhux qed nitkellmu fuq hekk tajjeb. Jekk għandkom xi suġġetti oħra, ibgħatulna fuq Facebook jew kellmuna fejn. Il-mistoqsijiet li daħlilna minn naħa tad-direzzjoni jkunu relatati mas-suġġett. Illum qegħdin nitkellmu fuq id-diviżorju tal-bejt ukoll. Meru ġejn għandhom dritt jitolbu l-venditur, mela l-venditur huwa Mr. Kassar, is-Sur Kassar. Is-Sur Kassar, l-owner tal-blokka. Għandhom dritt jitolbu l-venditur jirranġa biex ma l-appartament u ma jixru parti diviża mill-bejt? Mela, jiddependi l-ewwel nett, ara, ħadd ma jista' jġielhom jixtru xi ħaġa differenti minn dak li wiegħdhom. Jiġifieri peress li hu fil-konvenju wiegħdhom parti diviża mill-bejt, u suppost obbligati tiegħhom parti diviża mill-bejt. Issa, fil-verità r-riżulta li m'għandhomx parti diviża mill-bejt. Allura huma għandhom għażla u di diġà qednija fil-programm ieħor jistgħu jew addirittura jgħidu jien m'arrix nixtri għax jien għalija kien importanti li nixtri parti diviża, mela la m'għandix parti diviża jiena issa reġa' bdieli. Għandhom dritt jagħmlu hekk. Jew inkella jistgħu jitolbu jgħidulu le trid tirranġalna biex aħna dik il-parti li qiegħda immarkata li jitana fuq il-bejt, xafna drabi daw jimmarkaw il-washroom bil-numru, jagħmlu ċint, però fil-kuntratt ma tkunx riflessa din id-diviżjoni. Jistgħu jgħidulu rranġalna inti mal-oħrajn ħalli ssir id-diviżjoni. Mbagħad jiddependi mis-sidin l-oħrajn jaċċettawx. Għax hekk huma komdi kif huma m'għandhomx interess. Jista' jkun jgħidulek li aħna ma nagħmlu xejn. Jekk kienu hemmhekk qabel ukollu su draw. Hekk għandhom il-kuntratt tagħhom. Mela għandna telefonata, bonġu nsellimlek. Hello? Tista' tgħidilna? Ħa ngħidlek. Din il-mara li qiegħda tgħid għandha kelb. U dan il-kelb miskin għal fuq il-bejt. U jien għal klieb fuq il-bejt ma jogħġibniex. Jiena kelli kelb pietli. Kif trejt ta' tih, jiena nieħdu. Kelb meħelwa, sinjura. Grazzi, sinjura, imma s-suġġett kien bħala eżempju ta' tal-kelb. Imma miskin għal fuq il-bejt. Għandek raġuni, ġifri. Għandek telefon tijek, ma tkunx tridu. Jiena nieħdu. Nirringrazzjawk, sinjura, kemm meħelwa. Helwa, veru, helwa. Grazzi, grazzi. Fuq il-bejt ma jgħodux klieb. Naqbel miegħek. Naqbel miegħek. Naqbel miegħek. Però qegħdin niskutu każ biex anka nuru bħala eżempju tajjeb. Grazzi ħafna.
Grazzi, naflijaw ħafna minn ieħor l-annimali wkoll. Nirringrazzjaw lil din it-telespettatriċi dal-għodu, però aħna qed niddiskutu l-każ. Il-każ tal-kelb u anke f'dan il-każ il-barbecue. Jekk tistax tagħmel barbecue iva jew le. Huma eżempju wkoll. Biex ngħidu kollox min jagħmel kelb fuq il-bejt mhux bil-fors qed jaħru, għax jekk kien titkun f'dan il-każ kienet qaltilna jekk tistax tagħmellu kennel u jisa kamra, kamra li wkoll. Tal-ġurnata hemm fuq. Ekku, ekku. Jekk tinsa tagħmlu, mela, ejja ngħidu inti rajt il-blokka tal-appartamenti u forsi jew in-notar jew inkella l-venditur, ma jew inti bħala klijent jisek laqqas tajt każ. Illi timmarka żona tiegħek, l-erja tiegħek ta' fuq il-bejt. Tajjeb, inti għandek blokka ta' sitta, għandkom bejt kbir, tajjeb, ed organizzata kulħadd jaf fejser. Kulħadd jaf fejser jonxor, anzi meta naħseb mort tara ħjejlek ara inti tonxoraw, in-neighbors il-ġirien jonxru hawnhekk, tajjeb, ma tajx każ. Tajjeb, għamilt il-konvenju, għamilt il-kontratt. Ħafna drabi jiġri hekk. Għawx, iva jiġri hekk, jiġri hekk. Għax inti jisek laqqas tagħti każ, inti taf li għandek bejt kbir, għalmod tal-kelma x'taf li jrid inqasam bejn sitta. Qiegħed komdu? Qiegħed komdu taf li għandek iż-żola tiegħek fejn tonxol, x'aktar x'taqbiżlek biss jekk forsi l-ġar tiegħek naxallek fuq il-wires tiegħek, il-bqija ma jkunx hemm problemi. Ħafna drabi tqum il-kustjoni meta pereżempju wieħed mill-ġirien, wieħed mis-sidien, ifettullu jrid jibni washroom. Għax da jibda ħajibni u ovvjament l-oħrajn se jomsu. Dolo ej, il-bejt hemmhekk kull imkien tagħna, ma tistax inti taqbad u tiddeċiedi li jew jien ħanibni din il-kamra. Jiġifieri f'dak il-każ se jkollu bżonn il-kunsens tal-oħrajn. Ħan nistaqsik mistoqsija, notar, jekk pereżempju għandek bejt u kulħadd għandu ż-żona l-erja tiegħu ta' fejn jonxor. Tajjeb, u jkun hemm jinnaf wieħed minn dan il-blokka ta' sitta li jiddeċiedi jgħid pereżempju s'manna bżonn nsaqfu biċċa għax fix-xitwa għandix fejn nonxor. Issa jitkellimha mal-ġirien kollha u jaċċetta. U jiftehmu. Dak hemm qbil u nanimu. Hekk hemm qbil, xorta jibqgħu regoli tal-liġi tal-bini u xejn l-awtoritajiet. Mhux naqbdu nieħdu l-liġi bdejna. Però jekk ftehmu ftehmu, però m'hemm l-ebda garanzija li xi darba ma jinbidilx wieħed minn dawk is-sidien. Għax ibih l-appartament tiegħu. Jiġi s-sit il-ġdid u jgħidlek dik neħi li minn hemm għax jien ma toġobnix. M'hemm l-ebda garanzija. Għaliex inti m'għandekx dritt legali li tibniha, qed tibniha bil-kunsens verbali, mhux bil-miktub. Ma jekk il-kunsens sar bejn mela di hija blokka ta' sitta. Tajjeb, jekk il-kunsens ikun sar bejn dawk is-sitta preżenti. Anke jekk hemm Owners Association. Eżatt, tajjeb, ħafna jkollhom Owners Association. Xorta waħda inti legalment m'għandekx id-dritt għax mhux kuntratt. Irid ikollok kuntratt biex inti jkollok parti diviża mill-bejt li hija tiegħek b'mod esklusiv, li hija tiegħek biss. Irid isir huwa kuntratt sempliċi ta'. Id-diffikultà mhix biex tagħmel il-kuntratt, għax il-kontratt pjanta, naqsmu f'sitt biċċiet u jsir il-kontratt kulħadd jieħu biċċa. Il-problema hi il-loġistika tal-ħaġa, jiġifieri sama inti tasal għaliha u tiftiem. Għax imbagħad fil-mistoqsijiet tal-feature tagħna hemm x'inhu huma l-kundizzjonijiet li jidħlu. U hemmhekk ġi li jidħlu kundizzjonijiet komplikatissimi għax in-nies għandhom ħabta. Flok ma jażlu triq sempliċi, iħobbu ġili pereżempju kelli kuntratt jiena partikolari, għamlu anka l-għoli tal-ħbula. Kemm irid ikun, għaliex wieħed rid jgħaddi minn parti u rid ikun moħħom istrieħ li ma jagħmlulux il-ħabel li rid joqgħod ibaxxi rasu. Mela, għandna l-aħħar telefonata dal-għodu xek, Peter, mela 21-22-75 kalla 6, bonġu nselmulek. Hello. Hello, bonġu. Għajdinna. Proset tal-programm le wennet. Grazzi li tażel espresso, għajdin. Ek jazbu kniċti insaqsi n-nutara. Jina ġejt naqot f-appartament xie fons 22 sena ilu. U fil-kontrat għanna miktub li ma nistawx nżommu klib. Pero, wahda minn li toqotaw għanda l-klib. U għed t-tfakħom me fuq il-bejt il-ġurnata kolla. U la nistan n-noċor, għax nibza minnom. U ħmiex ma kullum kien, issa aħna kif qed tgħid inti, jien għandi l-parti tiegħi tal-bejt. Okej. Però peress li mhix magħluq qabel ebda ċint, daw jiġu mal-bejt kollu. U jien ma nistax nitla' nonxor għax jien nittieha nitla' nonxor jitlaw li ma ħwejjeġ u anke jien nibża minnhom. Issa qaluli dal-aħħar meta saqsejt il xi ħadd qaluli li dik ma tixtoq issa li ma tistax iżżomm.
كيف appartament tal-aħħar għalu li tneħħid di vera jew le? Mhix vera, le, le, le. Dik ma nafx minn ivvinta jien ġriet il-kelma li llum huwa illegali li tagħmel kundizzjoni li ma tistax iżżomm klieb. Mhux veru, aħna n-notara tkellimna bejnietna fittixna fil-liġi biex naraw jekk teżistix dik il-klawsola tal-liġi li tgħid li ma tistax tagħmel dik il-kundizzjoni li ma tistax iżżomm klieb. Ma teżistix ta' jiġifieri jekk qiegħda fil-kuntratt trid tiġi osservata. Dis-sinjura x'tista' tagħmel jiġifieri? Tieħu passi, tista' tieħu passi u lew net tipprova bil-kelma tajba. Ekku. U mbagħad jekk hemm l-Owners Association tipprova tieħu azzjoni bl-Owners Association. Jekk ma m'hemmx trid tieħu azzjoni inti personali forsi bil-vija legali u xejn. Grazzi sinjura. Jekk għandek il-kontratt, huwa favur tiegħek il-kontratt. Għandek il-kontratt. Veru, ma jiena qed nitnieqni nitkellem għax imbagħad ma tafx inti. Għax il-ġiri. Għalhekk kellek lek sinjura. Sinjura. Tibda bil-kelma tajba. Prova tirraġuna. Grazzi, ta' napprezza. Napprezza. Grazzi li tażel espresso. Dottore, ma nafx jekk għandik punti oħra għalmen nkunu konkludejnieh dan il- Punt interessanti. Dil-kustjoni tad-divis u indivis tqum mhux biss fil-każijiet ta' bjut, imma wkoll ta' garaxxijiet pereżempju. Jekk jiena jkolli garax li qiegħed pereżempju bejn tliet aħwa, dak huwa tagħhom it-tlieta. Issa ġieli pereżempju bejniethom jagħmlu garax spaces, mela hija jipparkjaw, jien nipparkjaw u oħti tipparkja hemm. Ġifieri dak huwa indivis. Jekk aħna rriduh divis, rridu nagħmlu kuntratt bejnietna u naqsmuh. U mbagħad ħadd minna għax sakemm għadu indivis u qegħdin nużawh b'dak il-mod bil-kelma bejnietna, tista' oħti tiġi tgħid li jiena minlum il-hemm tiegħek irrid. U tqum gwerra. Xi kultant l-affarijiet noħduhom for granted. L-affarijiet. Anke naħseb sforzi l-ġentilezza tagħna wkoll ta' ġifieri. Ħafna drabi nserħu fuq il-kerma, fuq l-irġulija. Issa jew l-irġulija tiddiżappuntana ma' żmien. Jew inkella jinbidlu s-sidien u l-affarijiet ma jibqgħux kif ikunu. Alla inti dejjem jaqbilek ikollok bil-miktub. Dr. Mariella Mizzin, notar residenti ta' Espresso, grazzi. Grazzi li semmija kemm huma bravi. Iċemplulna fuq is-suġġett, bravi. Grazzi, grazzi ħafna, grazzi tas-sem tiegħek, napprezza ħafna. Għaliex aħna biex tagħmel programm kuljum għal ħares ma jkunux il-mistiedna li nikkomunikaw bejniedna u Dr. Mariella Mizzi hija waħda minnhom illi dili ngħid l-isma' naqra tibdillhom u tibdillaw, ġifieri grazzi. Waħda nieħdu kost nedukaw l-telespettaturi wkoll. Napprezza. Sa dan it-tant ħamorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali. Li semmur niltaqa' ma' Antwan minn The Resonant Membrane Center ta' Santa Venera. Ibgħat SMS b'ismek u kull jomok fuq 506-150-13 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 506-150-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Ninsapant, The Resonant Membrane Center ta' Santa Venera uħdej għandi l-Antwan, The Resonant Membrane Center u maċ-ċentru li speċjalizzaw għal-waterproofing tad-dar tiegħek. Kullum Antwan uħdej għandna materjal ħanejtek li ħaj spjegana x'jiġri jekk ma jieħdu ħsieb il-bejt tagħna. Eżatt, wien. Hawnhekk x'qed naraw, hawnhekk qed naraw. X'jiġri meta aħna ma nieħdux ħsieb il-bejt. Meta ma nħedġux sepp id-dar tagħna. Mela, l-ilma jibda jidħol fl-istruttura tal-konkrit. Il-konkrit jixrob l-ilma porus. Kif dak l-ilma jiġi kuntat max-xibka, ix-xibka tibda s-saddat. Is-sadit jikkrea espansjoni u dik l-espansjoni ifaqqa l-konkrit. Din biċċa konkret li jettaraw, edha unnek għax hija serja, għaliex wejn. Jekk ma tirsibu, ġieli kien hawn nies matul il-lejl riqdin, timmaġina tkun riqed u taqadin fuq is-sodda tiegħek u tweġġa'. Issa din tiġi minn traskuraġni li ma nkunux ħadna ħsieb il-bjut tagħna, ma nkunux użajna prodotti professjonali biex nieħdu ħsieb il-bjut tagħna u jien għalhekk illum ġejt hawnhekk
niltaqa' ma' Antwan biex lilkom it-telespettaturi nispjegawlkom is-servizzi, l-prodotti professjonali li jipprovdu the Resident Membrane Center ta' Santa Venera. Eżatt, Wayne. Il-fatt li l-ilma ma narawx nieżel ma tfissirx li l-ilma mhux dieħel. Dan huwa riżultat ta' dħul ta' ilma li ma tarahx. Però jkun jetem u tara r-riżultat tiegħu ma' snin. Imma l-konsegwenza hija li inti ma tkunx għamilt waterproofing tajjeb. Jista' jkun għamilt waterproofing materjali skarsi, għalhekk ma jkunux qed jagħmlu xogħolhom kif suppost, materjali li ma jfilħux għax sħana, lura jinqasmu jew isiru absorbent ma jinfgħux tajbin, materjali li inti moħħok minn għalik kif moħħok għandek il-mistrieħ li għandek bżonn u fir-realtà ma jkollok xi. Wejn il-mawx materjal wieħed tajjeb għal kollox, illum qed nimxu fi żmien ta' speċjalizzazzjoni. Eżempju, jekk jien għandi terrazzin bil-madum, illum hemm membrane illi jitpoġġa fuq it-terrazzin u mbagħad fuq u jeħel il-madum dirett. Għal met naraw hawnhekk. Tara membrane kollha tal-madum u madum. Li jekk jiena pereżempju jekk jiena noqgħod f'penthouse. Eżatt. Tajjeb, u jien naf ġita taħti, ħabbat li għax pereżempju għandu problema jitħollu xi ilma. Dak qed tfisser li ma sarx membrane kif suppost. F'dak il-każ jekk ikun hemm dak il-problema irid isir sistem oħra ta' waterproofing, jiġifieri il-grouting tal-madum irid jerġa' jsir mill ġdid u jien għata mbagħad membrane trasparenti. Biex kemm jista' jkun. Ma jidher xejn. Ma jidher xejn, l-estetika ma nibdluwiex, però nagħmlu l-waterproofing li għandna bżonn. L-istess jekk għandna planters, jekk għandna dawk il-planters tal fejn għamlu il-sari, s-siġar tagħna biex ma nispjaċa kif konna fl-antik jiżiraw fikus u l-eruq kont issibu tella lek il-madum tal-kċina. Daw l-affarijiet kienu jiġru għaliex ma kellhomx protezzjoni. Llum hawn materjali illi. Materjali apposta. Jagħmlu lek il-waterproofing li għandek bżonn ġol planter kif ukoll root repellent. Jiġifieri meta jmiss magħhom l-eruq jerġa' jdur mingħajr ma jagħmel ħsara. Qed nurukom hawnhekk l-eżempji jiena nħeġġiskom tagħmlu bħalma miltijiena, tiġu hawnhekk tiltaqgħu ma' Antwan għand ir-Resident Membrane Center, faċli biex isibukom Antwan u x'vera spjegana naqra. Aħna din Old Railway Track, Santa Venera. Faċċata tal-St. Philip's Hospital. Il-klijenti tagħna jistgħu jserħu rashom wejn minn ħaġa waħda. Minn pariri professjonali hawnhekk, minn servizz eċċellenti ta' nies ikkwalifikati u membri tal-Malta Waterproofing Association, ġifieri huma nies illi studjaw, stinkaw, għaddew mill-eżamijiet u kwalifikaw f'xogħolhom. Proset. Jina ħeġġiskom mela tiġu hawnhekk tiltaqgħu ma' Antwan mal-istaff tiegħu għand Resin and Membrane Center li jinsabu Santa Venera. Lura fil-programm tagħna Espresso, il-programm ta' filgħodu dal-waqt. Inkomplu b'aktar u aktar mistiedna, però ħanfakkarkom fin-numru tal-SMS tagħna 5061 5013 5061 5013. Importanti li tibgħatuna l-kummenti tagħkom kif ukoll il-paġna tagħna ta' Facebook. Ser nitlob naqra lid-direttur tagħna jerġa' jdaħħalna fuq il-paġna ta' Facebook fejn hemmhekk diħlin ħafna u ħafna kummenti. Inti se jkollna ċans li jiena flimkien ma' Agnes Pandolfino nkunu qegħdin naqraw il-kummenti tagħkom it-telespettaturi ra kemm diħlin kummenti dal-għodu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Grazzi tas-support kontinwu naf li hemm ħafna kummenti rigward id-dera ġdida li tajna lil dan il-programm minn dal-għodu. Għalhekk importanti li dejjem iżommu appuntament ma' Espresso kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa. Naqraw il-kummenti minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Però miegħi issa ndi l-onorevoli Stefan Bontempo, bonġu, onorevoli Stefan Bontempo, grazzi, grazzi li tinsab magħna, uħdeħ in-notar Ian Castaldi Paris, bonġu. L-ewwel net qed nieħu pjaċir niltaqa' magħkom dal-għodu friski, bdejna t-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali, propju ftit qabel bdejna l-programm Espresso, il-Prim Ministru għadu kif indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn kompla
iħabbar aktar proposti konti ġetna ra social media, għax illum is-social media saret kważi kważi ħafna iktar fast mill-televiżjoni u mir-radju, tibda tara diġà ħafna nies li jfaħru l-proposti li għandu l-Partit Laburista. L-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, Stefan. L-ewwel ġimgħa din hija il-ħames darba li se nikkontesta l-elezzjoni, ġifieri il-ħames kampanja tiegħi li qed nagħmel jien personali, naturalment il-partit li nirrappreżenta jiena wkoll kienet impenjattiva mhux biss għalija, imma naturalment ħafna iżjed għall-Partit Laburista, diversi attivitajiet f'diversi lokalitajiet, infetaħ bil-mass meeting u mbagħad tara l-Prim Ministru kontinwament fil-għodu għan nofsinhar filgħaxija għaddej b'dawk l-attivitajiet kollha, ngħid kemm verament għandu l-enerġija biex iġedded dan il-partit għall-elezzjoni li jmiss meta tara l-proposti li qed noħorġu bħala partit. U tara wkoll il-wedijiet li wettaqna f'dawn l-aħħar 4 snin u nofs, kważi 5 snin, nara li dan il-partit se jġedded, nidru u jien nagħmel ħafna home visits mhux issa x'waslet l-elezzjoni imma s-sena kollha f'5 snin nagħmel il-kampanja li ġrali kont qed naħseb illi kien fadal għall-elezzjoni u kont qed noħodha easy, ġifieri nitturant in-nies, noħu drink, noqgħod nitkellem magħhom, imma issa f'daw tlieta erba' ġimgħat kien jista' jkun titlaħħaq iktar. Irid inħaffef, irid inħaffef, ġifieri meta nispiċċa mingħajr niġri biex immorru nkompli nħabbat il-bib u għan nofsinhar nitħol il-Ministeru naturalment ma tistax tinsa r-roli jkollok u r-responsabilità ma jfissirx għax għandek kampanja elettorali tabbanduna l-vapur biex titla' fuq vapur ieħor biex terġa' tiġi elett imma nidħol wara nofsinhar il-Ministeru, nagħmel sa xi l-erba, nerġa' inkompli door to door, u mbagħad wara nerġa' nidħol ħan ra kien qala xi ħaġa u laqgħa mal kanvasers kuljum filgħaxija għal ħabta tliet ġimgħat ftit iktar minn tliet ġimgħat jalla li se jgħaddu dawn it-tliet ġimgħat naturalment. U jgħaddu u jekk il-bambini jrid ikollna wkoll riżultat pożittiv dak li ħdimna lih fl-aħħar 4 snin u nofs wara kollox in-nies se jiġġudikawna mhux fuq biss il-proposti imma fuq il-wedijiet li wettaqna f'dawn l-aħħar 4 snin u nofs. In-notarin Castel di Paris din hija l-ewwel elezzjoni tiegħek bħala kandidat f'isem il-Partit Laburista. Din l-ewwel ġimgħa kif qed tħoss l-andament? Iva tajjeb ngħidu wara din l-ewwel ġimgħa jien ngħidli bdejt daqsxejn dur id-djar qabel però kif qal il-kollega tiegħi hawnhekk isu issa żmien 4 ġimgħat meta bdiet il-kampanja ikollok iżżid id-doża tiegħek. Però jien qed nieħu gost ħafna għaliex irrid ngħid jiena qed nikkontesta mal-Partit Laburista għaliex nemmen verament minn qalbi dak li qed jagħmel Joseph Muscat għal poplu Malti u hawnhekk barra. Għandi hekk ħafna eċitament, jiġifieri t-tim tiegħi kulħadd entużjast li tintaqa' ma' n-nies hija xi ħaġa spettakolari. U minn hawnhekk nirringrazzjahom u anke nwiedhom li anke wara rrid nibqa' nżomm il-kuntatt tal-ħom viżiċi huwa importanti. Ġieli billej ma jingħex li x'norqod għax nibqa' jisni eċitat, nibqa' dik għamilta, dik għamilta jisna għamilta. Ħafna ħsibijiet. Iva, tibqa' ħafna ħsibijiet, però jiena l-għan importanti huwa dik li aħna l-messaġġ irdu nadduh. Jiena nieħu gost jekk niġi elett, però jiena l-iktar ħaġa importanti hija li l-kol naħdmu biex naraw il-Joseph Muscat Prim Ministru għal darb'oħra. Jiena qed nikkontesta għaliex nemmen f'dan il-moviment, nemmen f'Joseph Muscat u l-iktar ħaġa importanti hija li pajjiżna għandu bżonn lil Joseph Muscat lil dan il-gvern biex ikompli jagħtih il-ġid li pajjiżna tajjeb ngħidu fl-aħħar leġiżlazzjonijiet meta kienu jmexxu n-nazzjonalisti. Dan il-pajjiż ma kellux dak li jixraqlu, dan il-pajjiż kien nieqes minn ħafna affarijiet. Il-poplu Malti u hawnhekk hemm barra ma kienx qed jgħix il-ħajja tal-lussu li qegħdin ngħixu llum u għalhekk irridu naħdmu l-kol flimkien ħalli nġibu r-riżultat li jixraqlu Joseph Muscat. Jiena min-naħa tiegħi għandi ħafna enerġija, għandi ħafna entużjażmu, però tajjeb ngħidu dawn li tliet ġimgħat jgħaddu u għalhekk il-kol flimkien irridu nagħmlu effert partikolari biex naħdmu biex nerġgħu nkunu hemm kalla jrid wara 3 ta' Ġunju. Jiena bħala ċittadin komuni, il-telespettaturi jarawna fuq il-televizjoni jaħsbu li aħna xinista ta' barra minna, aħna ċittadini komuni. Jiena nħoss li l-Partit Laburista derma l-ewwel preparat għal din il-kampanja elettorali u għal din l-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju, għalfejn qed ngħidlek. Għaliex propju l-elezzjoni, id-data tal-elezzjoni tħabbret tard fl-ewwel ta' Mejju.
Min l-għada fil-ħodu, ma l-ewwel bdow il-ħames prioritajiet ta' gvern ġdid Laburista jerġa' jiġi elett fit-tlieta ta' Ġunju. Kemm tħossu illi dan l-aċċenn li qed jagħmel il-Partit Laburista fuq diversi proposti huwa ta' importanza għal min ser jivvota fit-tlieta ta' Ġunju? Pereżempju l-biraħ Dr. Simon Busuttil qal li din mhijiex elezzjoni ta' proposti. Mentri il-Partit Laburista sa dal-għodu stess, sa ftit qabel bdejna l-programm tagħna espressu għadu kemm ħabbar aktar proposti biex dak li ser jivvota fit-tlieta ta' Ġunju jkun jafu x'iex ser jivvota. Stefan. Il-bidra Simon Busuttil semma din hija elezzjoni fuq prinċipji. Jiena mmur differenti u ngħid din hija elezzjoni fuq il-proposti inti toħroġ tivvota fuq il-proposti dak li qed jipproponi il-partiti, iż-żewġ partiti ewlenin. Ma tistax tmur tivvota fuq il-prinċipji biss imma fuq il-proposti wkoll. Il-Partit Laburista mhux biss huwa ippreparat bil-proposti tiegħu, imma wkoll daħallek fid-dettall. Pereżempju, f'daqqat niftakar fil-proposta tat-toroq. Ekku, kun ġej għalihom. U niftakar ukoll waqt li qed insemmi t-toroq xi proposta ħareġ biha dr. Simon Busuttil fuq dik il-kwistjoni ta' għawdex l-ewwel 10,000 li jmorru u jixtru proprjetà jmorru jgħixu għawdex. U tara differenza bejn partit u l-ieħor. Fit-toroq, pereżempju, joħroġ lok kważi buklet bil-proposti u jitħollok ukoll fid-dettall. Tgħidli at this point in time importanti, dan huwa bħal prodott. Ma titħolx f'ħanut u tgħidlu isma' jrid nixtri, jgħidlek isma' fl-ewwel mit sena, l-ewwel mit ġurnata ej erġa' ejja b'dak il-prodott li xtrajt u nispjegalek kif jaħdem. Inti qabel ma tixtri l-prodott tistaqsi lis-salesman u tgħidlu isma' imma dan il-prodott kif jaħdem? Tista' torini jew le? Jekk da l-Partit Nazzjonista li qed jippretendi li se jkun fil-gvern ma m'għandux spjegazzjoni li dak il-klijent li jrid jixtri dak il-prodott kif jaħdem, kif nista' nixtrih dak il-prodott? Jiena mmur nixtri prodott li nista' number one naf li bħal ħanut niġġudikah bit-tip ta' prodotti li orini li kellu fl-armaturi u xtrajt minn għandu fl-aħħar 4 snin u nofs għax kienu prodotti illi tagħmlu ġiet il-komunitajiet Maltin. Qed ngħid hekk, aħna n-nies jivvotawna fuq il-wedijiet elettorali, imma taħseb ukoll fuq u tiġġudikani dak li għamilt fl-aħħar 4 snin u nofs. Meta tagħmel id-differenza fl-aħħar 5 snin tal-Partit Nazzjonista meta kienu fil-gvern u l-aħħar 4 snin u nofs ta' dan il-partit, tara differenza kbira. Anke fejn jidħol manifest elettorali, l-ewwel darba li kellna deputat Prim Ministru iffukat fuq il-wedijiet elettorali. U ġimgħa waħda wara l-oħra jibatu għalina mill-uffiċċju tal-deputat Prim Ministru kull membru tal-kabinet fosthom jiena u nispjegaw fejn wasalna u kif aħna għaddejjin biex naslu għal dak li wedna li twettaq. Pereżempju l-Ministeru tiegħi stess. Aħna wettaqna fil-Kunsilli Lokali, fil-Gvern Lokali, 98% tal-wedijiet li għamilna. Kienna 30 weda. Ħafna drabi kont ngħid f'qalbi aħjar ma wedna. Aħna aħjar ma wedna xejn din, imma trid issir lajja wedha elettorali għax jekk ma tagħmilix isna tmellaħna bin-nies, dem bħal ħanut. Inti trid bih il-prodott billi meta tidħol tixtri tkun taf kif se jibbih dak il-prodott u dak il-klijent se jixtrih. Meta tara issa li l-Partit Laburista bil-proposti li qed joħroġ bihom qed ikun qed jidħollok fid-dettall u l-Partit Nazzjonista mu qed jidħol fl-ebda dettall, kif tista' tmur tivvota l-Partit Nazzjonista? Anke kif prova jbeħlek xi ħaġa biex jitmellaħ bik, inti tistaqsi d-dettall. In-nies mhumiex injoranti jaqbad u ikun fama jgħid ħan iħu dal-prodott. Nieħu pjaċir li tissemmi dan il-punt għax bħalissa jkun qegħdin seguna ħafna nies tad-dar. Nisa ta' d-dar, anka rġil ta' jiġifieri għax hemm il-ġil li dan il-ħin ikunu d-dar, u minn postijiet oħra li bil-kliem sempliċi, kif qed tispjega inti Stefan, ikun jistgħu jispjegaw. Vera, meta tmur biex tixtri prodott, jekk ħad tixtri jien naf prodott ġdid. L-ogħod ma tistaqsih tal-ħanut kif jaħdem, kif se jiġi. Mhux minn Busuttil qed jgħidlek ixtrih dal-prodott. U mid-ġurnata wara, ejja nispjegalek u hekk trid intejbu, ntejjibulek dak il-prodott mhux tmelli eħda. Ijien. Il-biraħ anka l-Prim Ministru fil-diskors tiegħu waqt il-mass meeting li sar f'Ħaż Żabbar u nirringrazzjaw hawnhekk lil ħafna nies illi
nizlu jom tela u ħazzabbar għalix kienem ammont kbir ta' nis. Fħim minnom għal zammejt kelmti fuq il-Child Care Centers, zammejt kelmti l-raħħas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma, zammejt kelmti mal-pensjonanti, zammejt kelmti mal-studenti. Jifri, ħafna mill-wedijiet elettorali li smajna bihom fl-2013 fil-kampanja elettorali, illum il-ġurnata twettqu. Iva, u dinna tajjeb li nispjegaw għara. Illum għandna Joseph Muscat, Prim Ministru li ilu 4 snin. Dak li wiet u dak li għallu sa jagħmel għamlu kollu. Mill-għada li tlaqna fil-kampanja, Joseph Muscat mal-ewwel beda jħabbar il-miżuri bil-fatti u jispjega kollox. U dik hija importanti għaliex il-poplu Malti jrid ikun jaf x'qed joffri partit u x'qed joffri partit ieħor. Mela l-proposti ta' dan il-gvern kienu ċari u niddiskrivuhom eżatt kif ħanamluhom. U ngħidu bil-fatti li dak li wieħed Joseph Muscat f'din il-leġislatura seħħ, kollox seħħ. Mela aħna dubju minn Joseph Muscat m'għandniex. Tried, tested, bil-provi. Min-naħa l-oħra, irridu ngħidu wkoll, mela għandna kap tal-Oppożizzjoni li b'dil proposta l-ewwel waħda li ħareġ ta' għawdex qed jgħid wara mid-ġurnata nispjegawha għax laqqas hu stess ma jaf, però l-poplu hemm barra rridu ngħidulu. Tal-la pallajnuna. Però rridu nispjegaw in-nies hemm barra li nfakru li dan assignment bożuttil tried and tested għaliex dan kien hemmhekk meta l-PN kienu fil-gvern u falla. Mela jiena kif qatt nista' nafda xi ħadd li kien diġà jmexxi l-Partit Nazzjonalista u kien joqgħod jiffanfra li huwa influwenti ħafna fil-partit u jagħmel manifest elettorali. Kien il-Viċi Kap u kien involut ħafna li xi naf kemm kien involut. U llum issa li ġej elezzjoni bl-ewwel proposta tiegħu qed jgħid tuni mid-ġurnata u mbagħad ngħidilkom kif. Imma n-nies hemm barra kif jistgħu il dan jafdawh? Mhumiex ħajafdawh u dik hija d-differenza bejn partit u ieħor bejn Prim Ministru u Kap tal-Oppożizzjoni. Mela bil-provi, Joseph Muscat bajnejna magħluqin għandna biex nafdawh, nistgħu nafdawh. Il-proposti huma ċari, dak li qal wettqu, imxejna bħala moviment u blajta Malta tagħna l-koll, esperjenzajna l-pajjiż esperjenza l-ewwel darba, id-dritt li jkollok edukazzjoni tagħna l-koll, saħħa tagħna l-koll, u li ħaġa importanti li jkollok Prim Ministru tagħna l-koll. Pajjiżna fil-passat ma kellux Prim Ministri tagħna l-koll. Kull meta kien hemm nazzjonalisti fil-gvern, Prim Ministru kien ikun tan-nazzjonalisti biss. L-ewwel kelma li qal Joseph Muscat meta ħal mandat tiegħu qal illum ix-xemx telat għal kulħadd. U dan għamela bil-provi għaliex għall-ewwel darba f'pajjiżna kellna Prim Ministru u għandna Prim Ministru tagħna l-koll. U dak huwa l-effett li ħalla Joseph Muscat dan il-pajjiż. Illum hemm feel good factor, in-nies ottimisti, in-nies għandhom iktar flus fil-but u n-nies iridu li jgħaddi l-3 ta' Ġunju biex mill-4 ta' Ġunju ikomplu b'ħajjithom normali. Dawn il-3 ġimgħat in-nies hemm biża'. Jiena fil-mass meeting meta Joseph Muscat ħabbar id-data, esperjenzajt xi ħaġa li kważi anke li emozzjonatni. Kien hemm min beda jibki. U meta jiena saqsejt xi ħadd kien hemmhekk m'għaliex qed timozzjana ruħek. Għaliex dinha ħolma, għalli aħna tnejxu ħolma, għalli ħolma sabiħa, għalli meta inti tkun żgħir u ġili tkun mort xi ħolidej sabiħa, tiġi lura tibda tibki għax tgħid tajt ħa terġa' tiġri l-ħolma u dak li għaddej minnu llum dik hija ħolma. Però jiena n-nies hemm barra mwiedhom u ngħidilhom għamlu koraġġ għaliex din l-ħolma sabiħa li jgħixna f'dawn l-4 snin wara 3 ta' Ġunju ħankomplu ngħixuha wkoll flimkien għaliex il-poplu Malti u għawċi hemm barra bid-dritt irid din it-tip ta' ħajja, din it-tip ta' ħolma sabiħa u huwa biss Joseph Muscat u dan il-moviment li l-Maltin nistgħu intuhom din il-kwalità ta' ħajja. Ippermetti fuq li qal sieħ bien, il-bieraħ il-Prim Ministru tkellem fuq iġġudikawna f'dak li għamilna u fadlilna x'nagħmlu ħafna. Ukoll fuq il-proposti. Proposti li wettaqna, waħda mill-iżjed proposta li wettaqna hija li raħasna l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Imma inti trid tagħmel paragun, mhux tajt raħas wedna li se nraħsu l-kontijiet tal-ilma u tad-dawl u nkunu raħasnieh. X'kienu jgħidu l-Partit Nazzjonista qabel l-elezzjoni li ma jistgħux joqsu l-kontijiet tal-ilma u tad-dawl, imma dan il-gvern, dan il-partit, bit-tmexxija ta' Joseph Muscat, jiena ngħid Joseph Muscat huwa l-persuna li salva dal-partit jiena ġej minn snin kbar fl-Oppożizzjoni, jiġifieri għexna l-għar żmien ta' ħajjitna fl-Oppożizzjoni. U grazzi għat-tmexxija ta' Joseph Muscat
ġab il-pajjiż fuq saħaħ. Tiftakru x'kienu jgħiduna n-nies, isma m'għandniex flus, ma nistgħux ingawdu, ma nistgħux noħorġu, m'hawnx opportunità ta' xogħol, il-qaddejjem iżdied. Illum da, qas nisimgħuhom. Kien wadduna surplus. Mela, surplus ġaba Joseph. Jiena nħobb nipparagun hekk ma tipparagunax. Wara kollox il-Partit Nazzjonista immexxi minn Simon Busuttil, dan mhux biss kien deputat mexxej tal-partit, imma wkoll għad-darba tnejn kiteb il-manifest elettorali. Joseph Muscat rajna it-twettieq tiegħu, ressaq il-proposti tiegħu qabel l-aħħar elezzjoni, twetta il-maġġoranza tal-wedijiet twett ukollha, pereżempju ukoll mela għadna li raħasna lil Mawd Dawl. Żdiedu l-istipendji għall-istudenti. Immaġina kemm kienu jgħidu li se jneħħu l-istipendji. Il-paga minima. Żdiedu Joseph Muscat jifriża l-paga minima. Żdiedu l-pensjonijiet. U se nkomplu nżidu stat ngħidu il-pensjonijiet meta toqgħod tipparaguna dawn l-affarijiet. U dak li qed inwedu llum għall-ħames snin ġejjin naraw l-impent ta' dan il-partit. Tinsix, daw il-wedid, daw il-proposti li tinresqu qed nitlu fid-dettall, mhux bħal Partit Nazzjonista bla dettall, jiġifieri nerġa' nirrepeti, bħal prodott li ma tafx kif se jaħdem, da qed jidħollok fid-dettall jekk tkellem fuq il-pensjonijiet għal isma' żieda ta' 8 euro dak il-pensjonat. Jiena niftakar meta kont immur fid-djar qabel l-aħħar elezzjoni għax għalhekk l-esperjenza li għandi fil-politika. Kienu jgħidu li ma nistax ngħix bil-pensjoni. Kif se nagħmlu? Joseph Muscat wieħed titjib fil-pensjonijiet u qed taqgħhom. Hemm biżibilju ta' affarijiet li għamilna fejn il-Partit Nazzjonista kienu jgħidu li dawk l-affarijiet ma jistgħux jitwettqu. Imma aħna wettaqnihom. Dak kollu li sar sara l-ġid tal-poplu Malti u Għawġi, inqabel nikkonkludi nixtieq indur naqra fuqkom personali. Tgħidu li ma distretti ser tkunu qegħdin tikkontestaw fl-elezzjoni l-ġejja ta' 3 ta' Ġunju jien. Iva jiena għandi s-seba u 8 distrett, is-seba jkopri fost oħrajn Ħażebbuġ, Rabat, Dinglim, Tarfa, Mġar, Baħrija. U mbagħad hemm anke 8 distrett, Birkirkara, Ħallija. Żewġ distretti kbar. Żewġ distretti, però huma żewġ distretti li qed nieħu gost ħafna naħdimhom. Ovvjament iż-żmien huwa limitati, allura huwa impossibbli li nidħol f'kull dar, però l-feedback huwa pożittiv u tajjeb anke jien nikkonkludi b'din. Il-messaġġ tiegħi li qed nieħu minnhom visits, in-nies hemm barra ma jridux bidla. In-nies hemm barra ma jridux min jiċċajta bil-futur tagħhom. Huwa għalhekk in-nies hemm barra jridu li jerġa' jaraw il-Joseph Muscat fil-gvern u fit-tmexxija. In-nies hemm barra b'Joseph Muscat jafu fejn id-direzzjoni tagħhom, jafu fejn hu miexi dan il-pajjiż, ma jridux l-inċertezza. Bil-kap tal-Oppożizzjoni b'dak li qed jgħid Simon Busuttil bit-track record tiegħu li kellu anke huma ta' kien fil-poter għax Simon Busuttil kif għedna kien diġà influenti meta il-Nazzjonisti kienu fil-gvern, ma jridux dak it-tip ta' kap tal-Oppożizzjoni xi darba jkun Prim Ministru, iridu l-Joseph Muscat u jgħidulek taħt dan il-gvern Joseph Muscat ma ħadimx għal min aħmar blu jew aħdar, ħadem għal kulħadd. U dik li jrid, dak li jrid il-poplu Malti, jrid li d-direzzjoni ta' ħajtu tibqa' miexja kif kienet miexja għall-aħjar, jaf il-politika ta' dan il-gvern, jaf xi proposti għandu dan il-gvern u l-iktar ħaġa importanti jgħidulek ħaġa waħda. Joseph Muscat ma daħaqx bin-nies. Simon Busuttil, meta kienu imexxi l-Partit Nazzjonista, meta kien hemm in-Nazzjonisti fil-gvern, kienu jitqgħu bin-nies. Dan il-gvern ma daħaqx bin-nies, dan il-gvern ġab l-ekonomija b'saħħitha u mbagħad il-ġid tal-ekonomija b'saħħitha qasmu u firxu mal-Maltin u Għawġin kollha. Grazzi in Castaldi Paris minn qalb inawguralek ukoll għal din il-kampanja elettorali Stefan, id-distretti tiegħek. Kif għalien dan il-gvern il-poplu jrid tiġdid tal-politika ta' dan il-gvern. Irid tiġdid għax ippruvawh għal daw l-erba' snin u nofs u r-riżultati ħarġu bil-manifest elettorali għax inti tiġġudika il-bniedem tara di dak li wett qabel l-elezzjoni twetta u persentaġġ qawwi ta' dak li wedna qabel l-aħħar elezzjoni twettqu allura n-nies iridu t-tiġdid biex inkomplu inkabru il-pajjiż naturalment inkabru l-ekonomija tal-pajjiż illum nafu illi hawn stabilità hawn investiment f'dan il-pajjiż u anke barranin mhux biss Maltin qed inkomplu jinvestu f'dan il-pajjiż imma anke barranin jiġu u jinvestu għax jaraw serħan inbogħ
biex tinvesti f'dan il-pajjiż. Jien se nikkontesta kif għad qabel għal ħames darba. Jiġifieri jien ġej minn familja ta' politiċi, papa kien ukoll jikkontesta. Kien ikkontesta l-aħħar elezzjoni kontesta fil-1976 mal-Partit Laburista u minn hemmhekk sal-lum dejjem part involut fil-politika u ili full-timer fil-politika minn 1996. L-ewwel bħala konsulent fil-qasam tal-housing u kunsilli lokali, ċermen tal-bord tal-housing, direttur tal-bank, ġifieri ili għaddej minn 96 dejjem full-time fil-politika. Ikkontestajt u din hija l-ħames elezzjoni u dejjem ikkontestajt fuq it-tieni distrett, ġifieri Bormla, l-Isla, l-Birgu, il-Karkara, x-Xejra u ħaż-Żabbar. Din id-darba ġejt mitluk minn Prim Ministru Joseph Muscat li għandi nikkontesta fuq distrett ieħor. U se nikkontesta fuq ir-raba distrett, ġifieri raba distrett. Distrett ġdid, sfida ġdida, huwa raħal ġdid, ħal tarxin, il-gudja, il-vgura parti mill-vgura, għax it-tieni distrett hemm parti wkoll mill-vgura, l-vgura nqasam fit-tnejn, allura għandi dan it-tieni distrett, jiġifieri t-tul u l-fur, wieħed li għexht fih, ħdimt fih u tajt ir-riżultat u dan huwa l-ewwel darba se nikkontesta fuq ir-raba' distrett. Grazzi Stefan Buontempo, auguri wkoll għal din il-kampanja elettorali. Nirringrazzjakom li ġejtu hawnhekk dalgħodu waqt il-programm ta' Nespresso kien il-gost tiegħi li nilqgħukom fil-programm tagħna. Nawguralkom il-kumplement tal-ġurnata t-tajba u l-ħidma t-tajba. Sadarettant ħamorru għal ftit riklami nixtieq nirringrazzja lil Essence, Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala, CBR Limited, B4 Textiles, Eva Mariu Mille Profumi ftit riklami. Iba t-SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fit-30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, The Bedding Collection ta' Triq il-Wit Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Essence bl-aktar trattamenti innovattivi biex inti tikseb il-figura li dejjem xtaqt. Cool Plus Fat Freezing, Lipo Laser, kif ukoll ħajfu Fat Melting, huma fossi trattamenti li ser jagħmlu l-ħolma tiegħek realtà. Ċempelissa, semmi espresso u sertinata BMI test, dieta personalizzata, kif ukoll slimming treatment kompletament b'xejn. Ċempelissa 2787-9665. Essence, ser jgħinuk biex tikseb dik il-figura li dejjem xtaqt għal dan is-sajf. Wara l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, weda li qatt ma seħħet għal numru ta' snin, il-Power Station tal-Marsa illum tinsab magħluqa darba għal dejjem. Il-Gvern ser ikun qed jagħmel il-passi li jmiss biex jibda r-riġenerazzjoni ta' dan is-sit u b'hekk ir-residenti tan-nofsinhar ta' Malta jgawdu minn ambjent aħjar. Aħti dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Dan is-sajf ipproteġi d-dar mix-xemx bil-blinds tal-before. Għażla ta' blinds materjali speċjalizzati biex taqta' misħana u r-raġġi tal-UV. Il-blinds jinħadmu skont il-qis. Before Group tal-Vgura u l-Mosta, b'offerti eċċezzjonali fuq il-blinds matul dan ix-xahar. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the
Mille profumi tanna xaru għazzabbar baktar u aktar offerti għalikom. Din il-ġima ixtri Ariel XL Liquid għal-prezz ta' 7 € u 90 centesimu u tinata iħor bxejn. Iva Ariel XL Liquid għal-prezz ta' 7 € u 90 centesimu u tinata iħor bxejn din il-ġima. Mille profumi jinsabu innaxxar kif ukoll għazzabbar. Jiftħu mit-8 ta' filgħodu sa' 8 ta' flgħaxija mit-2 sa' s-sibt. Tinsiex, mille profumi baktar offerti għalik. Dadu il-pajis illi ixraq lill-uliedna ma nistawx li biex nibqaw ftit ieħor fis-siġġu tagħna nwaqfu dan ir-ritmu li qabad pajjiżna is-siġġu ma jiswa xejn. Għalhekk m'għandi l-ebda raġuni li nkaxkar saqajja. Id-deċiżjoni hija sempliċi. Jew il-quddiem, jew lura, jew xogħol, jew qatt. Jew ekonomija li timxi, jew ekonomija staġnata kif kien hemm qabel. Jien lest għad-deċiżjoni tagħkom biex nimxu l-quddiem għall-kumplament ta' triq. Intom lest li tkomplu mixi miegħi l-kumplament ta' triq. Mux qed tistati għal magna li. Biċċok naħseb il-magna. Qed jiċċaqla ħani. It's a life. Kieku mejjet eħel. X'kien tigmu jinfa qisu likwidu. Sejdu, veru, sejdu. L-ikrix mill-lum se jibda jxandar fil-9:15. SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 €. Grazzi għal Wellbeing, The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birker Kara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nidħlu lura, jien għadni qed nidra naqra d-dar il-ġdida tagħna ta' Espresso. Vera, Agnes. Kemmu sabiħi. Agnes, ħelwa, ta' għaltli. Għaltli, hu paċenzi, għaltli ħanpoġġi naqra fuq is-sofan. Għaltli, hawnhekk għall-kandidati. Għaltli, ma jrid nħossnikom daw. Ibdaqshekk, il-kandidati jriduna daqshom. Sis? Il-kandidati jriduna daqshom, mhux huma waħna. Eżatt, eżatt. Nikun hekk hekk smajthom jgħidu. Tara titgħallem, eh? Isma', illum fuq x'iex ħadd titkellem bħala opinjonista ta' dan il-programm. Fuq x'iex taħseb hi? Naf. Ujjed faċa ħaġa, gess. Naf, mela jien naqbadlek tarf lilek, naf, toħroġ b'kull waħda. Għamel gess. Naf, bħalissa kulħadd fuq l-elezzjoni qed jitkellem, ġifier fuq l-election. La hiex erection, mela jien nifhem fl-erection. Eh? Jien ma nifhemx fl-erection. S'ma tifhem. Ma nifhemx fl-erection jien. Inti tafx inti tajt. Eżgur li nafx innejt, mhux dejta. Tafx inti tajt. Eżgur qed inti qed naħseb illi Malta biss ikun hawn erection. L-Australia għanna u d-dandi attivist kbir, ta' tal-erection. Ma jien ma nifhimx. Jien ma nifhimx, xo. Id-dandi attivist kbir? Tal-erection, mela. Jagħmlu big deal hekk kif tagħmlu intom hawn. Inti ċerta li tafx inti tajt. Da żgur li naf x'inha ngħidlek biex tgħallimni int. X'inhi? Erection? X'affarijiet? Mhux dik li kulħadd moħħu biex jitla? Dik li kulħadd moħħu biex jitla. L-erection? Kulħadd jgħidlek tgħinni l-wan!
Naħseb għadret jitla. Naħseb ħu paċenzi, naħseb ħjart mura l-bottom line. Bottom line għadna għazbdejt. Ej, naf, ej, mal-libda. Esma. Għanaraw. Illum xtaqt, ek, tema differenti. Namil leftejt fast questions. Fast questions. Kif tamel inti l-guest speċjali li jkomna, xinti għad minn ħatkun fil-corner tijaj? By the way, sibna corner. Vera. Bix namlu corner. Ma nejtina fast questions, inti mux sepposta opinionista tiġijaw. Ġdida di. Għandi għabtet namel illu. Ejja, Hannara, tini. Xtajst il-bazzarbu? Fast? Jiddaf. Ma tafx. Mira lija, naħseb 41. All right, ġili kollok toqba fil-kalzetti. Il-verita! Daw x-mistoqsi jitub. Għaxa, ġili kolli toqba fil-kalzetti. Ma nafx minn fejt iżviluppa toqba. Eħe, ma ġili kolli. Ġili kollok kalzetti twal mill-oħra. Għax dak misteru, ma nistax naqbadlu tarfin ta' d-dandik jem namililu. Joħroġ li b'kalzetta sa' taħt l-irkoppa u l-oħra sa' l-aksa. Veru, għax meta namil il-Londri. Ikollok jekk inti? Le. Ma jkollokx. Illum ma nafx għala, kont qed nisma' programm anke fuq ir-radio. Fuq ir-radio. Eh. Fuq il-kalzetti qabdu wkoll. Ngħidlek il-verità smajtu ma ħadx pjaċir imma dak għandi ġa ppreparajtu l-bira. Jiena qed ma kellek fuq xiex titkellem ukkupjajtu mejja. Batla lejta l-bira! L-kalzetti le ndaqs ikunu tiegħek. Eh. Ħares, imma hu ħafna minn ibati bija di. Tixtieq li kont superhero u jekk iva min. Isbinti għaw qed titrenja biex tibda tippreżenta espressjoni. Ara, eh? Eka, pal daw, tixtieq li tkun superhero? Mux Superman? Tixtieq. Iġifieri kieku tibda tilbes il-qalzetta taħt fuq ta' fuq għax dawk hekk qegħdin ara. Kollek jagħmlu superhero. Vera, terza tiegħu nara. Kollek jagħmlu għarhom, kollek qegħdin. Imma mbagħad flok ġlek irid ikollok isu cape. Per każu. Le, ma nitħajjars nilbes hekk. Le, ma. Fil-każ jekk tridx darba nagħmlu program b'dik it-tema. Ta' superheroes. Nid su superheroes. U tilbesek bil-qalzetta taħt fuq ta' fuq. U tiġi bit-tajts. Kudu illi bida u l-din l-ubada l-odu. Għajma. Ejja. Isma. Xinu l-arġob li għat kellek? L-arġob. Ejja, fast, fast, fast. L-arġob li għal. Toċ ta' jetta. Fast, fast, fast. Daj, għaw l-arġob li għat kellek. Għaxina dejjem fi xandi, naħseb l-arġob li n-nistapol. L-izet għat kellek. Le, darba kont b'kull disrespet, b'likba. Kull disrespet. Likba, le, blikba rispet. Għad darba kont dim ta' waiter. All right, u t-preferi fi xandi. N-preferi fi xandi, no, ġifiri. Ma mandi xej kontra minn jaħdem waiter, ġifiri. Minti fuq din linja. Jina ma dejjem fi xandi, minti saqsejtni jekk ikolli l-kumpana. Fuq din linja tinqalaj. Għax jagħmlu ħafna xogħol il-waiter, ġifiri. Żgur, minti din linja ħjar għax inti meta titkellem tobżu u dak li jkun toħodlu li kemm bil-bżiq mhux sewwa. Fimt, ġifiri hawnhekk adattat iktar għalik. Naħseb jien, my opinion, ta' ġifiri. My opinion. Xkont se ngħidlek, kultant kun minn għalik tal-li għandek the worst job ever. Għax xi kultant ħanurik eżampil, ċoċata ta' eżampil, ħanurik naqra. Sometimes I feel that I have the worst job in the world. Ettejdlu t-toothbrush, toilet paper, alla yeah, right. Filta? Tajja. Ġifieri dak li jkun inti tkun minn għalik li għandek l-arġob u ma jkollok xejn. Issa biex nibqgħu fuq it-tema tat-toilet paper. Inti kif iddendlu? Naxilu ma jdendlu. Kif iddendlu? It-toilet paper! Għamilu leġallu kax ma femniex! Mhux dak! Mhux dak! It-toilet paper kif iddendlu? Ekkux hekk jew hekk. Ma jrid tifhem li l-istampa ma? Tajjaġ dal-għodu kif żiet irrankata di. Ma jaħej! Peter, tajba. Eh. Kif id-dendlu għaw veren orande. Xadda sta' sabdi. Opinion, opinion, għandek, għandek. Jina, il-mara tamlu għander. Il-mara tamlu għander. Imma jina, indawarula u namilula, over. Inti tamlu over. Il-mara tamlu under, ma jena ndawru l-għana mela. Mela naqblu f'xaħġa jena win, ta' xiena under, ma narax sewa isek timsaħ il-ħajt qabel ja biznis?
Għax mhux hekk isu jimsaħ mal-ħajt ma jaġabniex. Aħjar il-barra. Isma' ma dawn mhux fast questions sa. Owej, wa kem titkun eżatt miegħek billi mhux fast questions. Ħanorek l-aħħar stampa u nieqaf. Mela ħanorek l-aħħar stampa u nieqaf. Orijieli ħin. Tieli. Ġalli, emmela fejna. Ara kemm tajba di. Caution. Dan x'inhu? Caution men at work. Women work all the time. Men have to put up signs that when they work. Maċin, dik minħabba l-health and safety ta'. U men at work fissa li jemxie xol għaddej minnis. Owej, what's just a joke, idiot. Maċi, men have to put up signs. Peter, xudu l-barra, xillu mti. Men iċħan it-laqħis u fantan alkohol. Ibqawas laqwas minna duġej. All right? Daqsej. Għamorru għal-birdays dal-għadu tajjeb, għamorru għal-birdays, rridu nejdu l-birdays ta' dawk illi ċelebraw il-birday il-biraq, peress li aħna ma nkunu hawnhekk propju il-ħadd u dawk li qegħdin iċċelebraw il-birdays propju illum tlaqna. Happy birthday lil dawk li ċelebraw il-birthday il-bira b'ninjo Zamid miż-Żejtun, Grace Kamilleri minn ħalbalzan, Josephine Portelli mill-Belt Valletta, Mary Turner minn ħaddin lil Lara Dimek mill-Ħamrun, John Buġeja minn Bormla, Vivi Bartolom miż-Żejtun, Joseph Mitzi mill-Belt Valletta, Janika Borx minn Birżebbuġa u Filomena Vella minn Marza Xlok. Il-biraħ il-fwieħa hemm rebkita Janika Borx u l-kejk John Buġeja. Imorru għal dawk li għandhom il-birthday llum it-8 ta' Mejju, John Mary Farrugia minn ħalsafi, Mario Spiteri minn ħaddingli, Marian Falzon minn San Juan, Twani Farrugia minn ħall-Qormi, Paul Mifsud, minn Taslima, Mario Kamilleri minn Bormla u Konċetta Ġerada minn ħaż-Żabbar. Illum il-fwieħa grazzi għal Poland Water Smur, Ant Marian Falzon u l-kejk grazzi għal James Caterers imur Ant Konċetta Ġerada. Happy birthday lil dawn it-telespettaturi li huma parti minn Fan Club tagħna. Sa dritt ħammur niltaqa' Marita u tinsewx li nhar il-ħadd huwa jumlhom. U allura se niltaqa' Marita grazzi għal Konimex nissuġġeru lkom x'issew tixtru. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saqqu king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u bi pjaċir nilqamiej lir-Rita u Konimex. Kif inti Rita? Alright, inti alright? Jien alright, la hawnhekk nibdew. Ġibna ħafna affarijiet, ġibna ħafna. Miex x'ha nibdew? Mela, kollox tal-bżonn. Nibdew minn hawn? Mela, ħa nibdew minn hawnhekk, mill-blender. Ideali li kulħadd ikollu waħda d-dar, speċjalment jekk tħobbu tagħmlu sopop u tidu titħnu anke ħabba tfal, irid ikollok blender. Irid ikollok blender u jekk trid tixtri blender, da dubi ta' xejn għażel Konimex. Eżatt. Kollox istibilhom il-Konimex. Ġifri marru triq il-pitkali ħattar tinfakrukom li jifku dak in-nofsinhar il-ħadd filgħodu nassigurakom il-aqwa prezzijiet se nissibu tajjeb. Mela aktar. Issa, dik vacuum cleaner handheld. Alright. Ġifri kollok affarijiet anke karozza. Tista' tnaddafa bi affarijiet forsi ddur ikollok xi kotba fuq xi bookshelf li huma sponuti għat-trab. Din taħ kemm iżgħira, ġifieri araw, ġifieri saraw id-daqqa. U ma tgħidx f'idej. Għalhekk, 60 euro biss. Dejjem minn għand il-Konimex, morru ejdulhom li rajtu dan ir-riklam waqt il-programm tagħna. Dita Daredevil ġifieri daw jispeċjalizzaw fil-vacuum cleaners. Għandhom kollox inkluż. Għandha wara naqra hawnhekk għaw id-deskrizzjoni jekk forsi d-direttur jista' jiġib hawnhekk. Taraw ġifri għandek kollox inkluż magħha wkoll. 60 euro biss din il-vacuum cleaner dejjem ftakru li qegħdin taraw il-messaġġ promozzjonali tal-Konimex. Mela, ħanġib lek naqra. U għax dit murinna minn żmien għal żmien u ta' bluzu. Hija kif qed hija cordless. Hija cordless hija tal-stainless steel, sabiħa ħafna.
għandek x'għandek kulur fil-kċina dejjem se tmurlek għax hija stil. Hekk kif telkom hija cordless, jiġifieri. Hija cordless, però il-base jaqbad mal-elettriku. Ovvja, il-base ikun jaqbad mal-elettriku, però hi x'inti taqbadha m'għandekx wire. Jiġifieri inti tista' timxi biha minn mal-kabord tal-fuq il-mejda tal-kċina tista' tagħmelek ukoll. Inkluż fil-inkluż għandek il-plakka li hija tripin bħal mhumha l-plakek tagħna. Tajjeb jiġifieri ma tixtieq tbiddilha l-plakka, tajjeb mela għandek il-kitla ukoll hemmhekk. Mela, sen uru il-kaxa. Sepanna kemmi jemmek il-kaxa. Mela, il-prezz huwa ta' 34.95. 34.95 senjuri. Ija, naħseb delongi. Le, le. Princess. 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 Zitta tajba ħafna, pero sen urikom il-coffee machine issa. Jiena, fl-opinjoni tiegħi, illum qed innuru ħafna rigal, ħafna affarijiet li tista' anke tihom rigal. Mother's Day. Tajjeb hemm Mother's Day. Jiġifieri tista' tihom anke bħala rigal għall-jumlhom, pereżempju, huma ideali. Forsi għall-mama, forsi naf oħtok li hija mother, forsi nanna. Mela, issa din hija il-coffee machine. Iva, għant il-koni meksi sibu anka il-coffee machine ta' ditta DeLonghi. Li hija ditta tajba ħafna, issa aħna qed inġibu ta' ditta DeLonghi wkoll u il-prezz huwa ta' 109. 109 euro. Tajjeb, hawnhekk qegħdin taraw din il-magna tal-kafe tagħmel l-espresso. Mela, min iħobb jixrob ħafna kafe. Magna bħal din hija ideali ħafna. Issa ħan orikom din, jekk nagħluha ftit. Din hija Daredevil ukoll. Jiena ħanitkellem għax għandi waħda bħala. Ħatitkellem mill-esperjenza. Għandi qattus. Di tiġbor ħafna u sewwa s-suf tal-annimali. Hija bagless. Ġifieri ma tixtieq tibdel il-boros, il-kontenitur tagħha jinqala, jitnaddaf verament sempliċi biex jitnaddaf u ma jendekx kważi trabil free. Ħanejtlek hekk. Għaliex teħi il-flaff minn magħha u tiġi taħdem verament tiġbed. 79.95 għal dawk li qegħdin jistennew il-prezz, speċjalment jekk hemm xi anzjani li qegħdin jarawna, ħudu nota tan-numer tat-telefon, dejjem ftakru Conimex iva, issibulhom minn kollox. Conimex triq il-pitkali ħattar. Mela, Ovin huwa xi ħaġa verament ideali fil-kċina, għandi wieħed ukoll allura nista' nitkellem bl-esperjenza kemm hu ideali dal-Convection Oven u jiġi jew abjad jew inkell iswed li jkun tal-istejn l-istejn. Konsen saqsikom. 64.95. Għandkom kuluri oħra l-iswed. Mela ma rax qed jgħaddi l-ħin. Biex innad fu twapet ukoll din hija bla elettriku għal pezza 30 euros. Lil sweeps. Sweepa. Biex innad fu twapet bla elettriku taħdem dik. Imma għandna l-famos. Il-famos mop. 25 euros u dejjem dawn kien qed ngħidilkom ikollkom home delivery. Tajjeb. Issa hawnhekk għandi dik il- Difri dawk l-anzjan li qegħdin jarawna tistgħu iċċemplu jgħidlhom isma' ġib li delivery il-mop pereżempju jġibu lkom ukoll. Ħadda, dik tal-istim. Kull ma hi 35.95 jiġifieri għandha prezz verament tajjeb min irid jgħaddi speċjalment il-qumos ikun hum kemmxin ħafna. Bl-istim dik hija verament ħadida tal-modija ideali taħdem bl-istim. U mbagħad għandna oħra hawnhekk ukoll din hija ta' DeLonghi. U l-prezz tagħha huwa ta' 30 euro. Ta' 30 euro. Mela, ċemplu anke għal delivery fuq dawn l-affarijiet. Importanti ħafna li tiftakru li anke Conimex jiftħu dak in-nofs nhar ħadd fil-għodu. Xi ngħidlek Rita? Grazzi Rita, grazzi Conimex. Triq il-pitkali, ħattart. Mela, konna din naqraw xi kummenti li diħli fuq il-pażna tagħna ta' Facebook u nixtiequ nirringrazzjawkom tar-rispons enormi illi u meta ngħid ħafna rispond. Ħafna rispond. Wiġbur eħe, għamlunna ħafna. U l-lum qasettilhom li jistgħu jirbħu ġifieri minn jeddhom. Minn jeddhom. Illum vera nice. Isma' senna naqra aħna ma nisforzaw il-ħadd is-soltu ta'. Iwa, ma dak li jkun qishek ittieħ iktar il-ħajra. Li jagħmilha x jgħidlek forsi nirbaħ pizza, jew nirbaħ jien naf. Mela, Magrit Buġelli qaltilna bonġu wejn Agnes u l-kru kollu l-ġunata tajba għamnitilna dak il-qalb hemmhekk. Mary Xrieħ qaltilna bonġu wejn u Agnes, bonġu għamiltu set sabiħ good day u għamnitilna dak il-qalb ukoll. Ġuli Abel qaltilna bonġu wejn u Agnes, proset tas-set il-ġunata tajba. Grace Borġ Bonello. Bonġu hija għalikom vera sabiħ ġi proset il-ġurnata tajba.
Antoinette Camilleri, bonġu għol, Marcel Camilleri, zbihwis u għamlet inna r-rosi. Jisaħi. Annunzjata għajlin li la ma t-għvinna annunzjata għandekun. Bonġu xlussu kipita proset. Dori Tigrek għaldina bonġu Wayne u Agnes, proset ħafna ta' kollox u mix and match il-lungu d-dej lilkom, ħafna bewsu grazzi tal-program, Silvia Grek. Bonġu zbieħ bħal dejjem, keep up the good work, Romina Camilleri. Bonġu Wayne Agnes u l-kru kollu, proset veru set sabiħ. Agnes veru għanda libsa ħelwa u t-ixir ila good day il-kulħat. Thank you, Romina. Taraħi. Brenda Kirkop għaldina bonġu t-tim kollu, proset tal-program. Betty Mikallef, bonġu good day. Marjena Ġuż, bonġu Wayne Agnes u t-tim kollu, proset tas-set ġdid vera sabiħ. Nina Dimek. Bonġu Wayne Agnes u t-tim kollu, proset ċiġmil ta' studio, proset li l-ek wejta kollox il-ġurnata t-tajba il-kulħat. Petronella Pieta Nicole Patch. Good morning, a much better set. Thank you, Petronella. Allahjar, hi. Mela, have a good day. Marija mnet innaw dawk il-għanna l-kissis, il-kissis. Tony del Ceppo, dan tal-Renjonit. Bonġu, Wayne Agnes u t-tim kollu ġurnata tajba mill-UK. Marija Paris, proset u sabiħ, naħseb il-set, ġurnata tajba l-kulħat. Marjen Mitzi. Bonġu għalikom, proset tas-set li għamiltu, vera dera sajfija u proset tal-bira, wej. Dinja kolina proset vera sbiħ un selja li kon kolla Giulia Abela. Lod wat tajba Wayne, Agnes dejjem tferħuna, Wayne proset, il-moħta dan is-set, proset sabiħ ambient sajfi. Jina mux jien kont il-moħta dan is-set, sajf, ġifiri. Għaxa għek ta' kollox inti tiħdu l-kredit. Eska. Kollox u. Ifimni, ma konċ inti laqqas il-moħta dan is-set, ta' jgħu. Le, ma biex għajjem maċċi konti. Ġifiri biex namlu għacara. Ma nishtiqni ringrazzi l-daw kolla li jgħadmu minn wara l-Quinti illi jgħinuna biex ta' kol-jum aħna nġu għawnek. Dejjem jgħajt, ma jkunx wahdu. Ċin. Anzi, għanna. Għaw il-men at work. Għanna tim, għanna tim sħiħ ta' kruz. Ma semmejtom xillum il-kruz. San semmijom. Il-kruz. Il-kruz, għaddi ma semmejtus, għaddek ma ġibx wieħed kruz. Issa meta ġib wieħed. Meta ġib wieħed. Ta, jew għal xi ġimgħa jew erba' tiegħek. Għaw tal-kruz, għaw għandu. Il-port ikun il-kruz. Ta. Il-plural ta' kru mhux kruz. Jo. Ma nafx. Għanda naqra punt ta'. Senna. Il-plural ta' kruz. Ta' kru. Il-plural ta' kru. Kru, tiġa plural minna nifissa. Eħe, allora member of kru per caso. Kru, tiġa plural minna nifissa. Kem tafu, kem intu bravi. Era bravi. Isma, jħamu nintaqa mal-kounsiller, għax naħseb għaddi bżonnu dal-għodu. Naħseb, iwa. Tajjeb li mkibba Betty Bartolo id-daħal uħra tal-studio stana, pero għabel. Kif jitlaq minna u imur għan ċaħatu. Imur imbek. Għan kollega, jgħarrem d-fre. Jibda sepina d-dibżon imur għan session warajk. Xammorru għal filmat li introduċina ma' s-sujġet, filmat qasir, tajjeb, li introduċina ma' s-sujġet li ser jitkellem propju l-counselor Matthew Bartolo. Għaw maħna. Ġuvni ta' 29 sena jgħidilna li ilu ħabib ma' tfajla għal dawn l-aħħar 5 snin. Jistqar li huwa iffissat fuqha, però hi dejjem tgħidlu li ma tħoss l-istess. Kif jista' jagħmel biex jikkonvinċiha? Jitkellem dwar imħabba mhux reċiprokata dirett waqt espresso minn willingness il-counselor Matthew Bartolo. Għamijaj l-Matthew, buongiorno, ta' t-iċkasa ta'. Najdlek, grazzi, għax. Nħu biex jinnġi kmini, għat nismaħu għu t-iċka nitħa għu għala wahdi. Laqwa li t-iċka. Vera. Laqwa li t-iċka. Grazzi ħafna. Ma ta' t-iċkasa. U vera għu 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 Dik naħseb tkun taf kollox jien. Jien hekk ngħid ukoll. Naħseb għandna xi tip ta' sens. Minnaw ħanaqlaq Facebook, Instagram kollox ħanaqlaq. Għax jien naħseb dik taf il-kalendarju tiegħek. Isma' ninaqra, ħa nibżgħu naqra. Il-counselor irid imur għandi supervisor tiegħu jisu teacher li inti għal ħajtek college bi mhux għax għadek żgħar jew la tikber. Biex inti dak li tkun qed taħdem ongoing training qed jgħinek li kien kollu. U morru għandi il-counselor biex inżommu jiena nfusna
tajjeb kemm jista' jkun, għax problemi kollu kulħadd. Miexek, miexek. Issa ma ninaqra llum ħanix naqra issa s-serjetà. Tajjeb, illum ħa nitkellmu xi ħaġa li żgur kulħadd jgħaddi minnha. Imħabba mhux reċiprokata. Li inti tkun tħobb persuna jew inti tkun iffissat fuq persuna imma hi jew hu. Ma tħoss jew ma jħoss l-istess għalik. Min jaf kemm ġratinna fiż-żożija tagħna. Tajjeb, però mhux biss fiż-żożija. Issa jkun li jiena nkun qrib ħafna ta' tfajla pereżempju u nibatilha b'sens ta' ħbiberija ma nħoss xi ħaġa iktar minn ħbiberija. Però hi ma tħoss l-istess forsi għalija. Hija naqra sitwazzjoni ta' jien ngħidilha jsek għandek climax. Li mbagħad meta tħoss li suppost ħajn tilħu dan il-climax, jitkisser f'daqqa. Divri inti tkun qrib ħafna ta' din it-tfajla, pereżempju, ħanġib eżempju bej ġuvni u tfajla. U tibda tidħol fin u tibda tibatilha u hi tibgħat lek lura, mbagħad forsi meta tiġi assjudna u tgħidilha illi jien għandi grazzja miegħek kun nixtieq li aktar minn ħbiberija, tgħidlek isma' jien ma nħoss l-istess. U tkissrek. Infatti, 98% jgħaddu minna fħajtu. 98%. Literalment, kważi kulħadd xi darba fħajtu kien iħobb jew jogħġbu xi ħadd imma dik il-persuna ma ħarsitx l-istess mod. Issa, Matthew, jien bħalissa li hemm ngħid li jkun hemm ħafna ġenituri li jkunu qegħdin insegwu dan il-programm. U jgħidlek isma' pereżempju jien għandi tfajla ta' 18-il sena it-tifla tiegħi li għaddejja minn din is-sitwazzjoni. Isma' jien għandi tifel għandu 20 sena u fissat fuq waħdem ma tiġ taf bih. Nixtieq nitkellmu kif nistgħu ngħinu f'din is-sitwazzjoni għax hemm min jgħidlek. Jissek rumma kol. Imma minn jgħidlek preżempju ta' tiex kasa u minn jgħidlek u tija bissi għax meta tija. Għu ngħidu l-famuża frażi hemm ħafna ħut fil-baħar. Bħalli kieku ta' mhux differenza vera, għandna ħabta ngħiduha meta xi ħadd jgħidlek għax irid il dik imma jien ma tridniex jew irid il dak imma ma jridniex. U hemm ħafna ħut fil-baħar. Ejja ma jindik il-ħut għarid, għax qed toqgħod tgħidli. Ġifieri għalfejn qed ngħid dal-punt. Għax kultant issa nippruvaw u hija ma ġara xejn. U dak li kum ma kunx qegħdin nurruh li jismani nifmu kif qed tħossok. U għalhekk importanti nsemmu 98% biex nifmu li jekk noqogħdu naħsbu ftit jekk it-tifel tagħna għaddej minn di sitwazzjoni. Hemm ċans billi nista' niftakar jiena moment f'ħajti fejn għaddejt minnha u li tgħidli hemm ħafna ħut fil-baħar ma kienx qed iħossni aħjar. Mela hija nieqfu ftit, nisimgħu il-persuna, it-tifel tagħna, t-tifla tagħna. U nifmu u nirruħ li dek il-persuna li jismani jiena nifhem li hemm luġieħ. Dik ngħidu la empatija, empatija xi fisser? Li jien qed tkellimni fuq luġieħ tiegħek, jiena mhux moħni biex inġarek tħossok aħjar jew nibdillek l-emozzjoni tiegħek, imma noqgħod ma l-emozzjoni tiegħek. U n-nies hekk jistrieħu. Jekk inti tiġi tibki għandi jew bidwejja jew brabja u nipprova nibdillek l-emozzjoni, inti ħadd titlaq meħdejja tajt dan ma femniex u iktar tħossok waħdek. Għajjina importanti li nieqaf u nisimak. U ngħidlek iva tinħoss li inti mdejja qed inħoss li inti ddiżappuntat. Hija naħseb sitwazzjoni fejn inti tkun xtaqt ħaġa u dik ix-xi ħaġa li togħġbok, dik ix-xi ħaġa li rrid, dik ix-xi ħaġa li xtaqt ma lħaqtix. Diżappuntu. U jista' jkun li tkun bnejt ċertu aspettattiva li ġifri jien naf li pereżempju bdejt bil-Facebook, jien nafu li forsi mbagħad iltqajna. U inti tkun qed tara minn lenti. U l-parti l-oħra tkun qed tara minn lenti oħra. U kif qedlek meta tiġi jassiju no. U forsi tfajla tgħidilha isma' x'jien għandi grazzja miegħek u ma nixtieqx ħbiberija, ma nixtieq navvanzi iktar ruli tgħidlek le ta. Jiena qatt ma mmaġinajt li jiena u inti nkunu f'relazzjoni dejjem ħareslek bħala ħbieb. Għandi kurzita. Tista' tibqa' ħabib f'dik it-tip ta' ċirkostanza? Diffiċli ħafna. Diffiċli ħafna u ħajlek għalfejn. Għax il-persuna li qed tittama kif tgħid tajjeb ħafna inti, kien hemm ħafna aspettattivi. Apparti l-aspettattivi, kien hemm ħafna ħolm. U ħafna drabi biex jiġilna. Jekk xi ħaġa ma sperjenzajniex u vera rriduha, nibdew noħolmu li din relazzjoni ħadd tkun l-aħjar li qatt kellna. Allura ħanibdew noħolmu ċertu affarijiet bħal kieku ma niġġildux, kieku vera nkunu kontenti, it-tfal tagħna jkunu vera sbieħ, jkunu intelligenti, li dew noħolqu storja ġa moħna li ħabba li mhijiex reali iktar ħadtina sodisfazzjon.
għax jekk inti toħroġ magħha, jaf tinduna l-isma fil-verità mhijiex daqshekk perfetta bħal ma tkun. Maħabba li jiena pinġejta perfetta, iktar irrida. U hemm oħra wkoll, hemm il-pride tal-persuna kultant xi jiġilna meta xi ħadd ma jridniex. Apparti li nweġġaw għax m'aħniex magħhom. Ikun hemm ċertu weġġa' anke l-ego tagħna, bħal speċi kif ma tridniex. Jiena x'għandi inqas milli triti. Għalfejn lili ma ssibniex tajjeb biżejjed għalija. Allora kultant kif inħarsu lejna nfusna wkoll hemmhekk ħa nieħdu daqqa. Din naħseb nużaw ħafna l-ġuventur. Li tgħid tfajla tiegħha bis-sieq. Għada fit-termini taż-żgħażagħ tal-lum, għada fit-termini illi tgħid isma' tfajla tiegħha bis-sieq u tiġi. Tfajla ta' tiġ kasa. U l-istess in-nisa jgħidu fuq l-irġiel u n-nisa fuq l-irġiel. Vera, jiena issa jiena sentiment ta' raġel għandi. Ma naħseb hija. Jien mara rid mhux ballun. Fimt il-ballun inti bis-sieq. U ħafna darbieta fil-fejn ngħidlek, għax inti meta tibda relazzjoni b'ħafna lob, għaxan huwa lob, huwa manipolazzjoni. Fem di tismaħa ħafna fil-żgħażagħ, qed nitkellem ma' tfajla kombinazzjoni milux ġo skola għandha 15-il sena u kmar reddejt vera ħadet pjaċir u qed tgħidilna konna klikka hekk kemm ħadet pjaċir miegħu u kemm ħassa qalba tħabbad kienet l-ewwel dejt tagħha u qed tilha meta tiġi tiltaqa' miegħu. Le issa mhux ħa nitaqa' miegħu. Mhux ħa nibatlu, issa jibatlu. Għax jekk nibatlu jiena. Jisni waqgħajt għal ħin. Jaħseb li rridu. Imma jekk tridu. Fim? Issa hemm ċans li huja ġo skola oħra Jitt l-istess affarijiet. Mela jitt ridu. U jrida, u t-nej li huma għedin hemm iħossu the rejection. Dan kollu biex ma twaqqax il-pride li battila inti. Ħafna lob. Mbagħad bdejna relazzjoni, diġà qegħdin niġġieldu għall-power, għadna qas bdejna relazzjoni u diġà qegħdin naraw minn ħajbat l-ewwel u minn waqal minn l-ewwel, għajdli inti l-pedament ta' dik ir-relazzjoni x'pedament. Ma di tiġri. Ħajla ħafna u jekk nitkellmu fuqha, tiġri ħin kollu. Dibrek bħalissa din jarawna xi ġenituri, xi ġenituri, għax diġi li tiġi mill-ġenituri, ta' li isma' binti batlek, għadu lema, tibatlux ta', la jekk ma jibatxu, tibatlux, turiħx li waqgħajt għalih. Li ħassa qed indaħlu ħafna lopu manipulazzjoni ġo relazzjoni li għandha tkun trasparenti. Jekk hawn relazzjoni li vera għandha tkun trasparenti, hija dik ta' mħabba. Mhux hekk, fejn inti qed tagħżel persuna kif inhi, għax int ħatejx magħha kif inhi. Ma nistax f'business f'negozju tista' dejjem turi parti minnek għax m'intix inti. Ma f'relazzjoni intima inti importanti tkun inti nifsek. Fuq l-iskrin qegħdin taraw in-numri ta' jekk hemm min jinforsi jixtieq jitkellem magħna ta', jiġifieri aħna nistgħu ndaħlu l-linji fuq 212 seba' 915 jew kellha 6 nieħdu pjaċir jekk jiġifieri tgħidu anke l-opinjoni tagħkom, jiġifieri naħseb li kulħadd għadda minna fiż-żosija għalinna met 98% tal-persuni xi darba jew oħra jkunu għaddew minn din il-relazzjoni. Issa biex nkompli nirrispondi għall-mistoqsija tiegħek x'int qed li jista' jibqa' ħbieb il-persuna li trid ħa tibqa' tittama. U kultant li żball li naraw aħna anke fil-klinik li dak li jkun jgħidlek jekk toħroġ ma' xi ħadd ieħor nieqaf inkun miġnun fuqha. U mbagħad toħroġ ma' xi ħadd ieħor imma l-da ma tħobbux għax il-da ma tiltaqax miegħu daqskemm kien tiltaqa' qabel. Da mhux tajjeb għaliha u nibqgħu it-tama tant tkun kbira li nibqgħu nfittxu closure tal-istorja, elu tal-istorja li nivvintaw ħahna, ma jrid ikun kif edna ħna. Tajjeb, mara jekk tkun ma xi ħadd ieħor, jekki id-dumma tibat li jumej. Nivvintaw l-istorja aħna, l-eżami aħna, u di qatt ma taddi minnu. Jien dejjem nibqa' nittama u nittama. Issa jekk ħankun ħabib, u di ħadd jiġi ftaħ qalba miegħi fuq il-boyfriend tagħha, għadha pitada, jew fuq wieħed li joġobha. Jiena ħana qatt inweġġa' waħdi. U ħanibqa' nittama għax ngħidlek tgerger fuq miegħi. Jew inkella tiftaħ qalba miegħi mela da tridni. Ġifieri jasal l-punt fej f'sitwazzjoni diffiċli naħseb biex tibqa' ftit. Tittaqta' ftit, taċċetta li m'hemmx ċans li hija l-ikbar passi l-qudiem l-ikbar weġġa' wkoll, tajjeb, imma tinvesti wkoll f'relazzjoni oħrajn. Li tgħid isma'ni, ħa niltaqa' ma' nies oħrajn. U l-iktar niltaqa' magħhom wejn jiena huma nies li mbagħad jgħidulek provaj tagħmor date ma' waħda, imma ma tibdix magħha. Provajt mordejt ma' wahda, imma ma' ħassejtniex bl-istess mod. Imma xi kien qed jiġri? Jekk jien dil-mara illi nafa ċertu żmien, f'dar każ snin, u jien għandi ċertu emozzjonijiet u bnejt ċertu storja ġo moħħi. Waħda li tqajt magħha għal erba' sigħat jew tliet sigħat dejt, ma tistax ittieni l-istess emozzjoni li tagħtni dik. Ajja mhux qed nagħti ċans lill-persuna ġdida biex jibda xi ħaġa.
Allora, importanti li, moħna jikun miftuħ għal għazlit differenti, għal nies differenti. Għana jidu smani, dik matriċ, jina li importanti. Ija, imma hija situazzjoni diffiċli li taċċetta, eh? Ħafna, wejn, ħafna, ħafna. Speċjalment naħseb jiena f'perjodu ta' żogħżija li forsi inti meta tiffissa fuq xi ħaġa tkun tiġa għamilt ta' fattalija tiegħek. Jien hekk naraħħa, jien kultant nara ftit ħa nuża kelma diffiċli, naqra arroganza u naqra possessività wkoll. Għax jasal punt fejn ma tibqax għax jiena nħobbok, jiġi punt li jiena irrid nakkwista dak li ma nistax. Ġifieri jasal parti minna jiena nħoss li mhijiex biss għax vera nħobb il-persuna. Imma jasal punt fejn jien xtaq xi ħaġa ma nistax u biex miegħi nnifsi nuri kemm jien king. Nibqa' niġġieled sa ma nħodha. Kemm huwa importanti sa mill-atta counseling qed ngħid li ma tisforzax lilek innifsek. F'relazzjoni jiġifieri? F'perjodi bħal dawn li jien naf tisforza lilek innifsek li tibqa' tittam meta taf kważi kważi ħafna drabi tkun taf il-verità. Li eżempju naf tfajla ma tridikx. Imminti xorta tibqa' jisek tisforza li l-ek id-nifsek biex għatta parsi maċċettajċ il-realtà. Jiena l-ħajja personali tiegħi u l-ħajja professjonali tiegħi edha tallimni dejjem li jekk xi ħaġa ma tiġix b'mod naturali wejn. Mhux ħa taħdem. Imma inti forsi għax kbirt jew forsi mill-esperjenza. Jiena qed ngħid għal ġuvni jew tfajla komuni li għandha 18-20 sena naħseb m'għandix dik il-background. Jiġifieri jiena pereżempju llum li għandi 33 sena bħalek niraġuna. Jiġifieri, imma x'tkun għaddejt minn ċertu esperjenzi f'moħħi qed inġib dawk iż-żgħażagħ u bħalissa jkun hemm ġenituri li jgħidu sma' wejn qed jgħid pereżempju għat-tifel tiegħi li għandu 19-20 sena. Naħseb li. Imma għalhekk aħna mbagħad bħala adulti meta nkellmuhom għandna nitkellmu b'dan mod. M'għandix nużaw frażi jużaha kulħadd bħal talħut u nitfawilhom f'wiċċhom u minn ġol kamra. Imma għandna nispjegaw ismani l-imħabba relazzjoni għandha tkun mitnej minn nies. Is-sinti anka għalik innifsek ma triċ persuna li ħadd isforsa jgħal nifisa biex kun miegħek. Għax mhux ħadd taħdem. U inti ħadd tispiċċa il-ħin kollu minn taħt din relazzjoni. U dejjem ħadd tweġġa inti. Għax hekk il-persuna ma tħossix l-istess. U ħadd tibqa' tibkila. U ma tista' tagħmel xejn. Ma tista' tagħmel xejn ġifri ma tibqa' xi tħassrek. Eżatt. X'ħajja. Ma tistax tgħid pereżempju eżatt. Ui, ħadd tilqek. Ui, ħadd tilqek. Ħadd tkun ikbar il-weġġa. Eżatt, ikbar weġġa fejn inti iktar imlejt moħħok u kreat sejjer ġo moħħok. Jekk persuna m'għandux grazzja miegħek, diffiċli biex biddillu jew tbiddilla l-opinjoni ta'. Ġifieri issa lilin minn relazzjoni jew lilin minn xi ħadd li tiffanzja. Anka fuq livell ta' nies komuni, ġifieri jekk jiena m'għandix grazzja ma' Matthew jew qatt m'għamilli xejn imma hu mbrajtu pereżempju, hija diffiċli mmelt biex biddel opinjoni. Kif nispiċċaħħa l-ewwel session ma' klijenti tiegħi dejjem ngħidilhom tixi taħdem miegħi jew le. U jisu jinħasab dak li jkun. Imma ħabba din ħaġa. Għax ngħidu smani. F'relazzjoni, kull tip ta' relazzjoni. Jekk ma klikkjajniex. Eżatt, eżatt, eżatt. Matthew, grazzi ħafna. Naħseb li l-qatna ħafna nies li jien kif dejjem ngħid f'din is-sezzjoni ikun hemm min joqgħod jisma' l-pariri ta' Matthew u jgħid xi ħaġa missitni. Ġifieri u nittama li nkunu qed immissu ħafna nies f'dawn il-ħinijiet. Sa dan it-tant ħammorru grazzi ta' li kont magħna niltaqgħu. Nispera li jogħġbitek id-dar il-ġdida. Tinħattilkom vera sajfija. Il-ġdida tagħna. Grazzi. Dawk fresh, ta' dawk fresh. Nisma' jmurux jaħsbhom tal-plastik. Vera, isma, jena naħta snaqra, ġifiri. Mela, ħammorru għal ftit riklami, ħbib, riklami huma importanti ħafna, mbagħad niġu lura hawnhekk fid-dar tagħna. Grazzi lil CBR Limited, grazzi lil TCTC, Living Concept, Monte Cristo Estate, Eva Marie, Virtu Ferris u Mille Profumi. Nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu l-programm tagħna Espresso issa li anka propju illum mingħata dehra ġdida kif qed intilqgħu tant tajjeb intom it-telespettaturi tagħna, intom l-espressini tagħna. Fil-fatt fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għandna ammont kbir ta' kumment li jintom edin taddunna u minna unu ftit tal-ħin jħor jina u għagnis nerġaw naqra uħut minnom. Pero, jen il-sapportjaw li l-daw kolla li jissapportjawna. Aħti dera differenti l-kamra ta' soddatijak u zul l-istabiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjel lejn l-aeroport.
emissi varjetà kbira ta' sodot ta' kwalità għolja b'iħ verament b'saħħtu u mamulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċi żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. TCTC tagħlim mill-esperti, korsi tal-ECDL, ECDL Advanced, Computerized Accounts u korsi ta' tfal ta' robotics sas-sajf li ġej, testijiet tal-ECDL kuljum u opportunitajiet ta' tagħlim individwali ġewwa nax-xar Raħa Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola akkreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ECDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Jienu l-ċina. Ħaġa waħda. Ċina dejali, għal-ħajja maġla tiegħi. Fej fija nsib ċans, nissajr ukoll ikel nutrittiv. Ċina, gadgets innovattivi. Biex insajjar, breakfast tajjeb. Rrid ċina taljana, ta' kwalità għolja. Wera kollox, nqatta' ħafna mill-ħin liberu tiegħi fi ċina. Wara niġi minn ċina tax-xogħol. Ċina dejali, biex insajjar, meta jkolli familjari, ħbieb u mis-sinnin. Waslu! China min a living concept. China Aredo 3. Valley Road Birkirkara. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri, jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafu waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. L-Imperatore, pizza, pasta and grill. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care. I've never been so high. Follow me through the dark. Let me take you past the satellite. Travel made simple with Virtu Ferries. Have you paid for your tickets and changed your mind? Not a problem. You'll receive a full refund. No no-show and name change penalties. No personal luggage overweight charges and much more. Light over the sea. Għal din il-ġimgħa, ixtri Ariel XL Liquid 7 euro u 9 centesimu u tingħata ieħor b'xejn. Mille profumi, naxxar u żabbar, miftuħin mit-2 sas-sibt mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Rrid nesprimi s-sodisfazzjon tiegħi illi wasalna għal dan it-tnejn qarni. Mela, tibda inti u nagħlaq jien. Id-deputati parlamentari lil min se jwieġbu? Lilek jew il-Partit Nazzjonali? Il-Forza Nazzjonali ħadd wieġeb lil poplu. Le.
L-imna ħat i-votaw, dejem ħat i-votaw fil-nata l-gvern, jek kunem iċxuf kasta imġi. Kunu eletti bħala. Kun dannata mill-auditor ġenerali, int, set i-vota favur innaħa tal-gvern, il-Partit Demokratiku. Kunu parti mill-gvern, ovvja. Ej, xaħtiħor. Fil-gvern tijaw. Tix tkun ċara, I'm sorry. Permettili nżiċ ħagħ ġohra, Marni. Permettili nżiċ ħagħ ġohra. Biex kulħat ikun ċar. Marni, permettili nżiċ. Signorina, hu paċenzja. U żgur li jekk jitilgħu ikunu parti mill-grupp parlamentari tal-gvern biex ma jkunx hemm allura. Din hija press conference serja u hekk mhux qegħdin burdel. She means what she says. Il-ħażil kollha x'irrida din. Innaqdu miegħi llum għall-programm flimkien ma' Nancy. Qed nippreparakom ftit riċetti bnini għal saħħa ħjar. Nistidinkom li nintaqgħu tinsiex fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija. Fuq wan. Il-11:14 il-minuta f'xandira diretta dan huwa Espresso il-programm ta' filgħodu fuq One. Tinsewx illi minn bukja magħna nhar l-erba' jiena u Agnes għandna l-Mother's Day lunch jisu għal dan il-ħin tajjeb hekk fil-11 ta' filgħodu tajjeb sa sija u nofs għax hemm ħafna l-min. Mhux morning coffee lunch. Mhux coffee morning. Mhux hekk qed jien. Le, morning coffee, eh? Lunch, oh, dal-ħin. Le, lunch. Ħankunu hekk fl-imkien hemm ħafna nies. Tajjeb hekk fl-imkien għandna lunch, fl-imkien għandna l-starter, il-main course, id-deżert, taħdu pjaċir fl-imkien. Jiġifieri le, mhux coffee morning. Le. Tajjeb hekk ħankunu fl-imkien. Isma' nixtieq ngħid illi qegħdin fully booked. Tajjeb jiġifieri qassamna l-biljetti kollha minn ċemplinna, nixtieq nirringrazzja lil kull min propju ser jingħaqad magħna, però fejn ser isir il-post qaluli jekk tridu nagħmlu xi naqra oħra mwejjed nistgħu nagħmluhom. Allura llum, vera llum. Jekk iċċemplu, nagħmlulkom mejda oħra. Tajjeb mela 9812-30-30 qed ngħid illum għaliex ovvjament irdu waslulkom il-biljetti u apparti minn hekk irdu nċemplu lkom biex tgħidu n-nofs artiklu għalli kollox ikun organizzat. Nabżaw il tar-restorant. Jekk iċċemplu bħalissa u sibuħ jew ingeġ jew okkupat, ċemplu aktar tard 9812-30-30. Illum qegħdin fully booked, jiġifieri ma jekk jienna fi ċempel xi ħadd jienna fal-mejda ta' tnejn jew mejda ta' berba. Dixti mwejjed oħra. Birranġa. Jew noqgħdu bil-wifqa jien uwej. Imma llum l-aħħar li ser insemmuha tajjeb tal-Mother's Day lunch flimkien ma' Agnes u ma' Wayne. Grazzi lil dawk kollha li ser jattendu magħna. Mela, issa, ħanaqraw iktar kummenti li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ħafna u ħafna kummenti mhux ser nexxinha naqrawhom kollha u nixtieq nirringrazzja lil kulħadd. Ngħidlek xi ħaġa qabel immorru għal Facebook. Fuq dik li kont qed titħaddet ma' Matthew. Ma' counselor. Li kollha crash fuq xi ħaġa. U rejection u x'naf jien. Dak kif dejjem ngħid jien. Dak tiġri lill-kulħadd. Hekk qal 98%. Imma lill-artisti ta' Hollywood illi narawhom żbieħ u da tgħiddaw żgur qatt m'għaddew minna rejection. Imma dik it helps you feel better għax tajt everybody jgħaddi minna. Ekku. Mela ħana naraw naqra l-paġna tagħna ta' Facebook sur direttur. L-OL Net hemm illum nixtieq nirringrazzja lil Luke, lil Dylan u lil Lemmy illi żanżnu s-settmana. Mela. Tajjeb, grazzi ħafna, grazzi. Taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Paul li daħal lasab il-kabord tiegħu, lasab il-kafe. Imma nirringrazzjaw illi dejjem jikkoordina l-programm tagħna. Fuq is-sawt ma nafx hekk għadux ħaj jew le. Hemm suppost għandna l-bonit illum. Il-Bjorn naqri jien għax il-bira ħamel ġurnata sħiħa hawnhekk. U d-direzzjoni ta' Lewis Aġus flimkien ma' Gianluca Falzone nirringrazzja Gianluca li anke biddilna l-grafika radi taw taħt it-tara kemm sabiħa. Ik hemm ipulita. Grazzi Gianluca. Ġejtu jiktibilek għamel like fuq il-paġna ta' Facebook flok toqgħod tgħidha. Hemm ara. Ġelu jiktibilu. Dak hu jmexxi.
Uj, meċi. Grazie l-Gianluca li juħsib il-grafika u grazie l-Clayton ta' Disin, Clayton Saliba. Unni ringrazzjaw ukoll il-Toni Kamilla li juħsib il-trasmissjoni u l-team kollu tal-program Espresso. Tina naqra Facebook, ħalli naraw il-kommenti li propju diħlin, ħana ċekja naqra fej konna wasalna, ta' li xtant għanna kommenti. Titfixkelu sa' fej tkun wasal. Titfixkel minn fej ħat komplu, minn fej ħat ibda. Għalli xtant għanna kommenti. Illi irridu naraw. Ma għal-win-wis innis, kemmek jamlu rispondek. Grazzi tal-li l-għajtuna fil-djar ta'kom, anka b'dan il-set il-ġdijt u kol. Mela, ħantella u naqra view comments ta' sur direttur, tini naqra ċans. All right, mela. Marija Kwalina, dil-mami. Proset ċizmil ta' settu, proset lilkom, għanna kamilleri, proset wejn, għandkom zbieħ ħafna. All right, Marija Duka. Bonġu u proset, Rita Mizzi. Bonġu zbih, set sabih, kuluri sajfin. Proset, egnis għax qabbilt il-ħwejjaċ ma s-set, xeħlew. Paolo Bongajlas, bonġu wejn egnis u l-kru kollu, dera friska u sajfija, proset ħafna. Rita Mizzi, għamnet inna dak il-qalb, Grace Vassallo Kowl, proset kemmi der frisk, s-set, u vera friska, xellunna l-erkondisjon. Vera friska, xaw kesħa. Maria Dolores Kembri, wow, bellezza, Dorian Kamilleri, bonġu li l-kulħad, proset ta' set, welcoming ħafna. Tanja Falzon, nice set, nice producers, love your work, good day to all. Silja Xwireb, bonġu u proset. Silja Xwireb, naħseb. Silja, jena Silja, nejda. Jow Silja, uj, jow. Memġi għidiska sej Silja. Issa, fewa sa' Carmen Abdilla. Carmen Abdilla, bonġu bi, proset ta' sed veru sabiħ, u għamlet inna isu kiss, asna. Ne, ċe, uħed bennu ċali, jem. Patricia Gallia, proset ċidmil ta' studio, vera Halloween, Marika Kolina, bonġu kemantkom set sabiħ, vera fresh, komplusseri nekkax bomba, Rita Genuiz bomba hi. Catherine Camilleri, dillet għamlet inna ħafna stampi, għamlet inna ħafna blessed week, grazzi, u għalt inna bonġu Wayne, Agnes, u l-kru kollu ta' Espresso l-ġurata tajba u l-biddu ta' ġi. Ma mill-laqwa. Doris Gawċi, bonġu proset ta' set, aħjar, proset tal-missi, dninon t-na lej bellaf. Mirjam Kalleja, proset zbieħ, good day to all. Rose Kaskun. Proset ta' set u proset għalik, wejnu Agnes. Mariet Borċ, bonġu, ħbib, għajmax fija Agnes, hi, kemme helwa u prava. Grazie mill-qalb il-kulħad, grazie Marjet. Ta' għadu għamlu lajek, tal-lum għal-kalzetti għabdit li, u ma t-toqba tal-kalzetti. Ejja. Xanja. Xanaja. Xanja. Xanaja Dezira. T-korreġini, u xanaja, nasib mux jek jinkiteb. Xanaja, jen joħra. Jina lija xanaja da. U xanja jo xanaja. Bonġu proset tal-program, Agnes, għandek make-up vera sabiħ. Thank you. Nettara Kelly Manġon, first time watching, haha, you made my Monday much better. Mela Kelly, jisibda segwina, eħi. Iġifiri. Tibda l-ġimaħja. Ismani, kif jissa jorina ġalluka, tista terġa torinu għom naqra minn fuq s-isfel ġalluka, raw kem għanna kummenti tal-ħodu. Grazzi, tu għom applaus, Linnis, tu għom applaus, tu għom applaus. Ale! Ale! Jaki, jaki, jaki! Ele, dik għanda l-copyright, xie sema? Antoinette. Dik Antoinette. Il-mama ta' Paula. Jaki, jaki, jaki! Emma bil-copyright! Għamilli, hej, hej, hej! Hej, hej, hej! U għabbadni. Mela, ħbib, l-onnet, għabelna laqdan il-program. Jina nishtiq nejt happy birthday lill-Aziza mara tija jax illum għanda l-birthday. Hej, għanda l-birthday! Honey! Il-birthday ġina għara f-periodu fejn għanna Bizi ħafna. Ammont kbir iktar tasu għal-missoltu fl-istazzjon u għallura sfortunatament ma nistax ingawdih bħal ma konna pjana jina l-ingawdu. Imma xort għanda l-żgħir ma minn gawdi. L-ewwel birthday mami. Imma ga ekku, imma l-birax ħajkolla l-ewwel Mother's Day. L-ewwel Mother's Day, eżatt. Imma l-birax konna pjanajna ma kellna ġbir ta' fond, insomma. Happy birthday lill-Andrea, il-mara tiegħi. Sa dan it-tant nixtieq nirringrazzjaw lil dawn in-nies kollha li qegħdin taraw għaddejna. Law, le, law. Law jew law? Law, ibbotta le. Aħna niltaqgħu għadha fid-disa' u nos, però nirringrazzjaw lill-isponsors tiegħi, grazzi lill-Optika tan-nuċċalijiet tiegħi, grazzi lil David Eżenti ta' Żabbarut il-Fgura li joħsib id-dera tiegħi u minn qalbi nirringrazzja lil Antonio's Barber Shop li joħsib id-dera ta' xari. Nirringrazzjaw ukoll l-isponsors personali ta' Agnes Pandolfino, jien nixtieq nirringrazzja lil Maruska minn di. Le, bdejna bil-lura, ibda inti. Bil-kontra, mela.
Hair extension. Mela, l-ewwel Maris tal-hair extension sod li sib xari. Xarmen kassar ta' Gosti Butik it-tin il-ħwejjeġ. Tajjeb. Naħseb Josephine eħed tar-rux ta' mill-Dwifer dik Birkirkara. Mbagħad l-aħħar waħda Maruska tal-Acting Learning Station. Għaliex biddilna kollox? Kollox bil-kollox. Urridu naddattaw. Imma sbok jekk l-affarijiet. Setto ġobni ħafna. U s-sufan vera komdu, mhux għax li ħorma kienx komdu, ta'? Taw x'baqgħu l-istess mill-bidu ta' espresso? Eh. Wayne u Peter. Vera. Is-sett inbidel, il-ħin inbidel, in-nies inbidlu. Ġifri, Wayne u Peter baqgħu. Wayne u Peter. Imma jiena dejjem ngħidu din ngħidha bl-ikbar sinċerità, responsabilità u prispett lej kull min xi darba jew oħra ta' semu f'espresso. Illum l-erba' mija u żewġ programmi. Ħajerġa' jibda. Le, ġifri biex tara kemm inna dejjin ukoll. Ġifri grazzi lil kull min jissapporti għandna. Ħbieb, niltaqgħu għadha fid-disa' u nofsa filgħodu komplu segwu one minn ħin għal ħin ikun hemm anke xandiriet politiċi, imma niltaqgħu għadha. Ciao.